Fetħu l-bibien, qabżu 4 pajzana, mobbin hand grenades, submachine guns fidejhom, għamlu li l-pistola marasi, imbuttawni side u daħlu jiġru fil-casualty. U qatt ma kont tiġi perswas minn daw it-teddit li tieqaf? No, it's my work. Ma nistax nitlaq dak li bnejtin, bnejtu kollu mix-xejn, musta nitlaq kollox. U jiena bniedem li jew ħanamel ħaġa sew jew ma nagħmilha xejn. Biss kellna 30 inċident ta' splussjonijiet. Id-dar tal-kappillan tal-Furjana ġie bombed twice. Jien qatt ma kelli pressure inti politiku jien, għax Alla ħares ikellmu għax ma kontx kon nisplodihom ġifieri, I will not allow li min jindaħalli fix-xogħol tiegħi. Nirdefaw ngħidu kemm mal-buzz. Min waħda neħibu tnejn. Nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Mela, tlaqna. Il-podcast tal-lum huwa mal-espert forensiku Anthony Abela Medici, miegħu se nitħattu dwar l-istorja tal-forensika f'Malta li bdiet fil-81 kien fil-fatt u l-uniku persuna f'dik id-diviżjoni. Ħanitħattu dwar qatt ta' każi li aħna nħossu ma' importanti li jiġu skrutinizzati fl-istorja ta' Malta, fosthom il-każ ta' Karen Grek, il-każ ta' l-Egypt Air li kien wieħed mill-aktar hijacks imdemmija fl-istorja dinija u ħafna ħwejjeġ insomma ta' din ix-xorta. Qabel ma nibda nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tagħna dawn jgħinuna biex ġimgħa wara ġimgħa nkun nistgħu inkomplu b'dan il-proġett u dawn l-sponsors huma il-Quick Fix, il-Maple, nirringrazzja l-Vinja Capricci li jipprovdulna il-Whisky Jericho, nirringrazzja wkoll il-Browns Apex Media tal-għajnuna li jtuna Bless EO, grazzi lil-Kutriko, kif ukoll il-Garmin, E-Cabs, Derek Meats, 996-6425 jekk tixtieq lil Derek iwassallek il-xirja fuq l-adba tad-dar. Grazzi wkoll l-Angelo Aquilina li nfakkar li jekk ħatamlu kwalunkwe sura ta' refurbishment jew forsi qed tagħmlu xi azienda mill-ġdid u għandkom bżonn rifriġerazzjoni b'sistemi effiċjenti ħafna nies li verament jafu x'qed jagħmlu u għandhom ukoll impenn ekoloġiku sħiħ għal dan il-mestijiet. Insomma, patreon.com/John Malija jekk tixtiequ tkunu għawek waqt il-podcast tiklu il-sourdough magħna tiġorbu l-istretta u tkunu għawek parteċpi f'dak li jena nsejjaħ isu każin imma bil-kameras. Ara tlaqna jien u Anthony Abela Medici. Mela, kif aħna Anthony? I'm all right, thank God. Ħad gost li sirt nafek, dal-għodu kellna diġa kjakkerata li kellha tkun nofsi għaw kienek xi sadejnu. Tantiħor, jina qasbis kon nafx tfisser podcast ġifieri. U issa, here you are. Parteċ f'podcast. Mela, palma l-degadelli setting huwa verament informali, għal-daqstant, spiex ta' ħossok liberu li anke jkollu tistaqsi mistoqsijiet l-ura, spiex ħafna iktar konverzazzjoni. Jien għandi ċertu kurzitajiet, mela. Nixtieq nibda billi nifresh naqra is-sisin ta' il-konverzazzjoni. Ħadd kont qed nitkellmu ħafna dwar il-forensika. So, naħseb nagħmlu tajjeb illi nagħtu spjega ta' il-forensika x'inhi. Mela, forensika hija l-istudju jew l-eżamijiet xjentifiċi ta' każi kriminali. Forense kienet ġejja mill-forum fi żmien ir-Rumani kienu jkollhom il-forum fejn jiddeċiedu legal matters u l-forensika ġejja minn hemm. Bażikament la ġej eżamijiet ta' każi kriminali. Tista' tgħid kwalunkwe ħaġa taħt ix-xemx tista' tiġi użata u tista' tiġi abbużata. U allura li tiġi abbużata kien ix-xogħol tiegħi li ninvestiga kif sar dak l-abbuż. Allura l-forensika tkopri eżamijiet tad-dem, eżamijiet tal-handwriting, eżamijiet tal-kidba, eżamijiet tad-drogi, eżamijiet tal-bnedmin, meta għandek xi murder jew eżamijiet anke każijiet meta jkunu għall-ewwel speċjalment kien ikolli ħafna każijiet ta' suwiċidi. Kon noħroġ fuqhom u nagħmel nejn fl-awtopsi tagħhom, eċetera, eċetera.
Sewa. Eżamijiet ta' njam, ta' ħġieġ, per eżempju. U inti kont imħarreġ f'daw l-affarijiet kollha qed tissemmi, għax inti qed tissemmi ħafna oqsma varjati ħafna. Le, fil-forensika you need a basic science degree. Okay. Issa jina kelli il-bażi tal-first degree fil-chemistry mill-University College of Swansea. Mbagħad għamilt PhD f'Londra, Imperial College, u Chester Beatty Institute of Cancer, għaliex kont qed nagħmel PhD, u għamilt PhD fil-design and synthesis of anti-cancer drugs. U kont naħdem dizinja drogi kontra l-cancer. So inti xjenzat mill-bidu sal-aħħar. Allora tidħol bioloġija, tidħol mediċina, tidħol kimika, tidħol l-analiżi. Lan kont qed niddiżinja drogi ġodda, allura drug analysis, drug interactions. Kienet xi ħaġa. Tidħol kollha sewwa. Biex min qed jismaru anke biex jien nifhem, x'hi distinzjoni bej xi ħadd li jagħmel eżaminazzjoni forensika u pereżempju l-ispettur? L-ispettur ma jkunx xjentist. L-ispettur ma jkunx xjentist. L-ispettur jiddependi fuq il-xjentisti biex jispjegawlu jew ituh l-informazzjoni jew ituh l-assistenza biex jasal għal konklużjoni tal-każ. Imma spettur fil-lat forensiku, all he can do, per esempio, let's take drug analysis. Jeżistu fjali jew sachets fejn jitfa' parti mit-trap li jiltaqa' miegħu u jekk isirlu blu, tfisser li hemm il-kokaina. Imma that test is indicative. Ma tistax mur b'dak it-test il-qorti. Irid isir eżami, analiżi kimika fully bl-istrumenti b'kollox fuq dak il-sustanza biex tasal li tiddeċidi jekk hux kokain jew whatever, any other substance li jkun. Bat inti dik l-analiżi li tagħmel, u mbagħad inti daw l-analiżi differenti f'partijiet differenti ta' taqbada tagħmel rapport minna u fl-asjem ta' ħaddija u mbagħad l-ispettur biex jiddeċidi hu jekk imexxix jew le. No. F'każijiet kriminali dejjem l-ispettur jitlob lill-maġistrat biex japponta l-esperti. Sewwa. Għaliex jekk jiena nkun imqabbad mill-ispettur biss, ix-xogħol tiegħi jiġi ex parte u ma jkunx validu għal qorti. Fi dak li tagħmel tkun għamilt kollu għal xejn. So allura il-xogħol tal-espert irid ikun imqabbad mill-qorti. U allura jiena espert tal-qorti, mhux tal-pulizija. Sewwa. I don't answer to the police, I give them information l-insib, l-informazzjoni l-insib, pero I'm not answerable to them. Ġifieri, inti meta kont tmexxi dal-impenn forensiku f'Malta u ħanitlu fih del-waqt. Inti kont tagħmel dan bħala diviżjoni fil-pulizija? Yes. Sewwa. Però niġi mqabbad bħala espert mill-qorti. Sewwa. Jekk ma tiġix, jekk anka fil-ċivil, jekk ikollok każijiet fejn l-qorti fejn avukati qabbad espert tiegħu, ix-xhieda ta' dak l-espert fil-ċivil ma tiġix valida jekk ma jkunx imqabbad mill-qorti. Sewwa. Għalhekk jitqabdu l-esperti tal-qorti. Ftemna. Alright, mela, il-kariga tiegħek eżatt, x'kienet tissejjaħ? Il-kariga tiegħi għall-ewwel bdejt bħala senior forensic scientist. Sewwa. Mal-pulizija. But shortly afterwards, my title was changed to Principal Forensic Science Laboratory. U fi żmien meta imbagħad jiena bdejt fil-1981. Fil-1987 meta nbidel il-gvern u kien hemm Dr. Guido De Marco, bħala Ministru tal-Intern u Deputy Prime Minister. Il-title tiegħi kien bidilu li għamlu Director Forensic Science Laboratory. Sewwa. Mela, fl-81 bħalma sħaqt inti jidher li inti kont l-ewwel persuna li kont parti minn din id-diviżjoni. Kien hemm jiena bdejt il-forensika tal-pulizija, effettivament. X'tista' tgħidilna fuq dawk il-ġranet? Ġranet bdejt ma kelli nebda ħsieb li nidħol fil-forensika, nagħmlu ċar l-ewwel ħaġa. Imma ma ġejt out of a job u rrid insib in the meantime kellna l-ewwel tifel, ma nistax ma naħdimx. U
u dana, u għat prova nsib fit-xogħol barra minn Malta u l-mama provat kemm jista' jkun biex issib li post Malta. U għalt li hemm interview mal-Kummissarju tal-Pulizija għax ma tmux tattendi. U ma tattendejt l-interview. U minn hemmhekk bdejt xort li afterwards, dak il-ħin stess għalli tista' tibda minn għada, għax dal-post ħriġnieh kemm il-darba ma kellna ħadd li applikalna u ġi mażul, u allura il-Public Service Commission taċċetta mal-ewwel li nistgħu nimpjegawk. Għax ovvjament kwalunkwe impjieg mal-gvern irid jgħaddi u jiġi skrutinat mill-Public Service Commission. Xin għallek, jew xin konti qiegħed hemmhekk qed tattendi għal din l-interview biex tkun parti minn dan l-impenn forensiku ta' Malta. Dew jgħaddulek sibijiet bil-moħħok biex ta' jien ħanoqgħod nara il-kadavri, ħanoqgħod nidħol fil-kriminalità. Oriġinarjament ma sirx tabib għax kont nibża mid-dem. Tajjeb, mela. U l-ewwel każ li kelli, shortly few days wara. Kien hemm wieħed li spara li l-nifsu b'senter ġo qalbu. U ovvjament l-ammont ta' dem li kien hemm kien enormi. Sewa. Niftakar l-ewwel każ kien Burmarrat. U l-kummissarju dak iż-żmien kien tani driver biex iwassalni l-ewwel hemm, kien driver miegħi, disitu. Kien tani rank tajba ħafna, kien ta' assistent kummissarju, ekwivalenti għal assistent. Ma konċ assistent kummissarju, ma an equivalent rank. Il-grad. Il-grad. All right? U meta wasalt hemmhekk biex ta' U meta wasalt hemmhekk kien dal-pulizija, dak iż-żmien il-pulizija kienu ħafna iżjed anzjani, kienu iżjed inqas bi studju, però kienu ħafna iżjed wise. U da mal-ewwel xam li jingħadni ġdid. Għalli, għalli titnikxifulek, xaħat qabel ma wasaltin, jew il-pulizija tad-distret, jew inkella xaħat minn tal-familja, kienu għattoħ dal-katavru bil-bkutra kollha multicolored li l-ar ħaġa li setgħu jagħmlu għax il-fibers jitilqu kollha. Għalfej għallek hekk, għalfej għallek trid nikxifulek. Għaxu ħaseb li ħanejdlu le m'hemmx għalfej se noħdu il-mortwarja u ma noqgħod nara xejn. Biex jara x'fibra kellek. Eżatt. U jiena this is my job now. I'm a scientist, I look at things mill-lat xjentifiku, għetlu ikxfu. U eżaminajt il-body, ħadna ritratti bil-best tal-fotografija. Xin dak il-moment? Tinħased dak il-ħin, l-ewwel darba li rajt persuna ptir ġosidru biex ngħidlek. Direttament poġġa s-center għal masidru u għafes il-grillu u spara l-ġo qalbu. Ma impattat hekk psikoloġikament dik l-immaġni? No, ma nkwetajt xejn. That was surprising for me. Ma nkwetajtx, mort id-dar, kilt normali, jemmi jgħidlek isma. U għara li tara dal-affarijiet jkoll, of course, I have to survive as well. Right, okay. Imma ġifieri, I treated it as bħala kas. U kienet sorpriża għalik li kon daqshekk. Sorprendejt li n-nifsi li ma batejġ daqshekk biex ngħidlek. Okay, all right. Il-tieni każ li kelli kien hemm għamlu splużjoni mal-assa tal-pulizija tal-belt u dak iż-żmien l-assa tal-pulizija kienet taħt il-qorti. U allura effettivament kien hemm splużjoni kelli mmur ninvestigaw u elevajt l-swabs u elevajt l-esebiti biex imbagħad nanalizzhom biex naraw x'tip ta' splusiv kien. My fifth case mbagħad kien ftit wara xi ġimgħatejn tliet ġimgħat wara kien murder case. Kien hemm koppja li kienu ġejjin lura minn Whitline u ir-raġel ħareġ mill-karozza u beda jxejjer lin-nies biex iwaqfu u għallhom li kien għadhom kemm ġie mwaqqaf mill-ħallilin u sparaw lil mara tiegħu u sparaw lilu. U allura il-mara kellha tir ġo rasa on the right temple u kellu tir ġo jdejh li però wara mill-isptar ir-riżulta li dak it-tir ta' pistola minn flok ma għadda through the soft tissue ma waħel ġo l-adma. Min soft tissue għadda għax inti biex tispara lejn lek innifsek, let's for a moment assume that. Biex tispara lek innifsek automatikament tolli idejk. Il-balla għaddit minn taħt idejh, laqtet the A-trib
u kellu extensive bleeding fil-pleural cavity. Fil-pleural cavity, x'nin il-pleural cavity? Il-pleural cavity fil-parti tal-ġisem mid-diaframma l-fuq. Okay. Mux l-istonku. All right? Il-torso. Il-torso. Għandek il-pulmun u l-qalb, dak għadin kollha fil-pleural cavity. Sewa. Mid-diaframma l-isfel, għandek l-istonku, l-imsaren, etc. etc. U allura kellu ħafna loss of blood li kien qed imut. So, bdejna ninvestigaw il-każ, kien hemm bdejt, għax dak iż-żmien waħdi kont bl-assistenza tal-pulizija li kien ikun hemm tal-fingerprints, photography u hekk. U dana, għall-ewwel il-persuna driver għalinna li sparaw il-ħallilin waqfuhom talbuhom id-deb. Id-driver huwa li għandu l-bullet ġo idejh. Eżatt. Waqfuhom, talbuhom il-flus u d-deb u effettivament mbagħad sparaw lil mara minn ġottieqa tad-driver u sparaw lil mara ġo rasa. Which would fit, except li jekk inti ħatitfa' ħaddaħal idejk pistola minn qudiem ir-raġel tagħha, you're making yourself vulnerable li l-raġel jolli lu jdejh il-fuq u ma jorqotix. Mbagħad wara li ħareġ mill-isptar, il-pulizija reġgħu avviċinaw, għalle il-ħallilin daħlu minn idejhom minn ġottieqa tal-mara. U ġviri kien hemm iktar minn ħallil wieħed. Kien hemm iktar minn ħallil wieħed. Sewa. Daħal idejh minn ġottieqa tal-mara u spara lil-mara u lilu. Which doesn't make sense, għax jekk inti l-ewwel każ jekk spara daħal idejh u spara lil-mara u mbagħad spara lilu. Min hu irid idawwar idejh in such a way biex jisparalu that way. U inti ħajkollok idejk l-isfel, jiġifieri ħatolqod l-adma u mhux ħatolqod mhux se tgħaddi tul il-soft tissue ta' idejk. It-tieni verżjoni kienet li spara min naħa tal-mara, which would explain his injury. Ma l-mara mhux naħa l-oħra laqtuha? Eżatt. Imma biex jispara min naħa tal-mara, whoever it is, irid iddawwar idejh il-pistola u jispara la that way, xu il-bullet hawn kienet u kellha burn mark, jiġifieri sparaw at very close range. Ġifieri qed ngħidu l-mara qiegħda passiġġier hawnhekk, dak kellu jidħol hekk. Eżatt. U jisparek li ma tagħmilx. Ma tagħmel issa. Mbagħad wara iktar tard kien qal li l-persuna kienet daħlet fil-karozza kienet Marina, niftakar ma nistax ċert kux Morris Marina, però kienet Marina karozza. Daħal bejn saqajn il-mara u spara lilhom it-tnejn minn John Offs tal-karozza. Which again makes the person very vulnerable biex jixħol. X'kienet jimmotivaħ biex dejjem ibiddel l-istorja? Xil-pulizija ma bdewx jemnuh fil-verżjonijiet tiegħu. U bdew jgħidu l-isma' ma jistax ikun. Ma jistax ikun. Illa ma ħanerġi naħsibha. So, jien bdejt naħdem ħafna xogħol fuq da il-każ. Dom 3 snin. Neżamina kull qatra dem li kien hemm fil-karozza u kull spattering ta' dem. Għaliex? Għaliex meta inti għandek balla li ħatidħol ġo persuna, the point, ngħidulhom point of violent impact, mal-moment fejn ħabat mal-ġilda, id-dem ħajtir in all directions. U ħajtir direzzjonalment. Allura, if you can follow id-dem ikun tawali radem il-blob, jekk jaqa direttament id-dem fl-art, ħajkollok blobs ta' dem, tondi. Mentri kjaħbat ma xi ħaġa jew ma ħajt jew hekk, ħatkun direzzjonali. Ħataħbat u ttir. So you can actually follow back id-direzzjoni ta' dak id-dem. U bdejt nagħmel daw it-tapings. Kien l-ewwel darba li kont qed taħdem hekk? Iva, l-ewwel darba li saret Malta dat tapings li għamilt kien għalhekk kien ħafna xogħol. Ġri huwa mument fis-sens huwa milestone importanti għal kif bdejna ninteraġixxu mal-forensi. Yes, eżatt, ħafna. Okay. Wara li g-grupp jgħid l-ewwel għamilt il-groupings tad-dem.
tal-mara u tar-raġel kienu differenti. So, stajt l-ewwel neżamina li ma dem kien tar-raġel u li ma dem kien tal-mara. Tinsiex qegħdin ġo karozza daw. Kull men bejnietom il-bank ta' bejn is-seats. So, dejt neżamina d-dem kemm ta' wieħed u kemm tal-oħra, u kemm tal-oħra. U niggrupjom. Umbagħad għamilt it-tapings biex nara id-direzzjoni tagħhom. Wara li estejt daw id-direzzjonijiet kollha, 3-dimensional, għax għandek titjir fuq il-sit tal-passiġġier, titjir fuq is-sit tal-driver, mal-sajt tas-sit, titjir fuq quddiem, fuq il-fraċċata, fuq il-dashboard, titjir isfel. X'inhi id-direzzjoni gruppjajthom kollha l-streams, il-tapes kollha għamilthom kollha biex jaslu to a focal point. Il-focal point, the point of violent impact, tal-mara kienet ħafna l-isfel kienet f'pożizzjoni fejn bil-fors rasa kienet miġbuda l-isfel lej sit lej nofs tas-sit tagħha. Jifieri kienet mimduda l-isfel, mirwija. Mentri tar-raġel kien il-fuq u deħ u li għal-fuq. Biex tispjega dat tapings fejn turi l-ras tal-mara kienet miġbuda lejn in-nofs tal-karozza l-isfel, l-unika pożizzjoni biex setet saret di kienet li l-pistola ġiet sparata minn isfel il-fuq. Firri xi ħadd ġibdilha rasa l-isfel u sparala that way. Which li allura bil-fors rid ikun id-driver tal-karozza li seta jagħmilha, ma setax ikun wieħed barrani li spara minn ġottija. No way. U hemmhekk imbagħad bdew l-investigazzjonijiet tal-persuna tad-driver innifsu li kien li l-pulizija akkużaw imbagħad bil-qtil tal-mara. U eventwalment kif żvolġiet l-istorja. Kien spiċċat li saret l-att akkuża, kien hemm il-ġuri. Ġi mixli. Kien hemm il-ġuri. U il-ġuri l-imħallef dejjem jagħmlu l-aċċess fuq il-post. Sal-karozza kienet qed tinżamm fil-garax tal-pulizija li kien in St. Andrews. Allura l-imħallef bil-ġurati, bil-security tagħhom biex ma jkellmux ħadd ieħor, bil-ispettur, bil-esperti tal-forensiċi, jiġifieri tal-fingerprints, tal-fotografija, etc. u tal-ballistika, kienu kollha fuq il-post u l-imħallef beda jisma' x-xhieda, jerġa' mill-ġdid fuq il-post, jispjega l-karozza. U dak il-ħin ir-raġel akkużat reġa' spjega li minn kien daħal bejn saqajn il-mara u sparalhom minn nofs. U l-imħallef qallu jimportati nagħmluha fuq il-karozza stess, kien hemm wieħed ġurnalista niftakar tan-Nazzjon, kien irqiegħ qallu poġġi minn flok daqs kieku int il-mara u poġġa fuq is-sit tal-karozza u ir-raġel tal-mara ġie qallu issa prova jidħol fil-karozza u spjegalna kif saret. Ma setax jidħol quddiem il-ġurati ix-xhieda tiegħu kienet mhux plawsibbli u l-ar ħaġa li seta jagħmel. Dak il-punt kienet dak il-punt battalja mitlufa li. Battalja mitlufa. U 21 sena ħabs kien. 20 sena ħabs. Ħafna 20 sena ħabs. Ġieli kollok inkwiet li forsi għandek ħafna responsabilità b'dak li qed. U żgur ħafna responsabilità. Ħafna. Ġieli tibżan li forsi ħadd żball li. Li żball dejjem f'dan il-każ ma stajtx nieħu żball f'dan tant tagħmel xogħol fih. Li noqgħod attentissimu, jien ma noqgħodx ma nippreżentax xhieda. Jekk ma nkunx ċert milli qed nagħmel biex ngħidlek. Kif stress imma x-xogħol li kellek? It is very stressful għax inti l-ħin kollu għaddej lejlu nar. F'dan il-każ qedlek dawn plezzin għaddej.
plus il-każijiet l-oħra li qed jippajljawlek, ġifieri. Ġifieri tinsaqsik, ġifieri meta tajt għaddej lejlu nar għax huma affarijiet li il-ħin kollu jibqgħu ibernu f'moħħok. Jibqgħu ibernu plus li għandek każijiet oħra li ma tistax tieqaf tittaħħaq il-każijiet l-oħra, plus li tittaħdem fuq dan il-każ. U tkun tħoss responsabilità li da xogħol tagħmlu. Bil-fors, tittamlu jew tagħmlu sew jiena bniedem li jew ħanagħmel ħaġa sew jew ma nagħmilha xejn. F'liema punt iddeċidejt għax inti tħalt fl-81 mal-forensika kważi mhux biżbal li max dik l-unika għażla li kellek. Ma kellix alternattiva. Però f'xi punt donnu isek li mbagħad l-affarijiet tajt li dini ħajtek. L-affarijiet mbagħad jibdew sejrin tolli din il-każijiet, jibda jkollok il-każijiet il-qorti, you're entrenched fis-sistema. Ma kien hemm punt li għad, joġobni da. Toġobni, joġobni da. No, għajt sejjer normali mbagħad. Għax tinsiex inti tinqabad mbagħad fin-nassa tal-qorti. Li tagħmel x'tagħmel jiġifieri. Jekk inti kont qiegħed espert tal-qorti, il-każijiet tal-qorti ma jsirux illum jew għada, ġiet li tiġi mressaq il-qorti biex tixtati xieda, sentej 3, 4, 5 snin wara. Għandi każijiet anke 20 sena wara, ġejt. Jiġifieri ma tistax titlaq mix-xogħol. Imma bqajt Anka biex tirtira mix-xogħol ukoll problema x'an wara li tirtira tibqa' tiġi maħija ġorda. Ħatibqa' tiġi msejja. Tiġi msejja. Pero għajr il-fat li mbagħad f'din inti semmejta massa. Imma għajrek, kien hemm momenti fejn kont tajt, dan ix-xogħol qed tini sodisfazzjoni. Joġobni, jiena kapaċi fiha di u nista'. Ix-xogħol kien qed jagħtini sodisfazzjoni, speċjalment meta bdejt każijiet kbar kont nikkonsulta wkoll ma' esperti barra minn Malta, ma' xjentisti oħrajn barra minn Malta, speċjalment mal-Metropolitan Police, il-Lambeth North, il-Laboratorju Forensiku tal-Pulizija tal-Metropolitan, l-Ingliża. Kont nikkonsulta mal-fejtru dokumenti, kont nikkonsulta mal-laboratorju il-Home Office Laboratory ta' Birmingham, li huma speċjalizzati fuq dokumenti. Fejn f'każijiet oħrajn kont nikkonsulta ħafna wkoll mal-Bundeskriminalamt il-Ġermanja, kien għandhom laboratorju kbar immens f'Wiesbaden. U Bundeskriminalamt hija istituzzjoni għandha madwar 20,000 xjentist. U jiena waħdi kont jew l-iktar mbagħad indaħħaġi ftit nies miegħi. Ma kellek aċċess għal dak li kien il-vangwardja tax-xjenza forensika ta' dik il-ħabta. Eżatt. Kien mument eċitanti Skur ħafna. U peress li jiena fix-xogħol tiegħi kont waħdi għall-ewwel u mbagħad bil-mod il-mod bdejt indaħħal xi nies. Ridt bil-fors insir espert ta' kull section li nagħmel. Jekk dem, jekk esplosivi, jekk handwriting. Ma kienx hemm ħadd ieħor biex jagħmilha, bil-fors rid nispeċjalizza jien. Kont naqra ħafna, kont indaħħal ħafna magazines tal-forensika, kont twice, 3, 4 times a year, kont immur Metropolitan Police jew inkella l-Bundeskriminalamt u nikkonsulta ma' xjentisti oħra hemmhekk. Kont taqsam il-każi tiegħek magħhom. Naqsam il-każi tiegħi magħhom u nikkonsulta magħhom speċjalment fejn jidħlu handwriting, fejn għallew ma kellix daqshekk expertise, mbagħad bdejt nikkonsulta u niċċekkja li x-xogħol qed nagħmlu tajjeb, I had a second opinion from the best scientists li jeżistu fid-dinja dak iż-żmien. U meta darba minnhom kont mort il-Bundeskriminalamt u wara li dort is-sezzjonijiet differenti. Ġejt informat li l-head tal-Bundeskriminalamt, Professor Kuba, kien xtaq joħroġni għall-ikel fil-għaxija. U ħadni f'restorant, għalli Dottor Abela Menigi, għalli mill-informazzjoni li għandi minn għand in-nies tiegħi kollha mis-sezzjonijiet kollha differenti, għalli tidher li għandek expertise in all these fields. Għalli you're better than me, għalli you should be in my place. Only u kellu salarju daqsi, xu kelli salarju żgħir. Miżeru. X'kien l-inċentiv għalihom biex jgħinuk? Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Żur vini e kapriċi by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery.
idħol www.viniacapricci.com. U dejjem ikunu jridu li kollhom kuntatti ma' pajjiżi oħrajn, anke għalihom stess, jgħidu li qed jgħinu lil Malta, jgħidu li qed jgħinu speċjalment il-Ġermaniżi u l-Ingliżi iżjed u iżjed. X'kienu jieħdu minna ma' biex imbagħad forsi jekk innaf ikun hemm xi ħadd li jkun maħrub mill-pajjiż tagħhom ikun Mhux neċessarjament xi ma nidħolx bħala f'dik is-sezzjoni, ma jekk ikollhom pereżempju. At one stage kont qed neżamna xi affarijiet, xi tipo ta' droga, u sibt li din id-droga kienet ta' tip cat, KHAT. Li at that time ma kienx fil-dana, fil-repertoire. fil-criminal code laqas ta' Malta. U jiena informajt l-laboratorji Ingliżi li sib dan il-każ u ma tant kien kuressati, kien għadhom ma ltaqgħux miegħu użat f'dak is-sens. So jien nikkollabora magħhom meta inti qed tikkollabora as an equal ma' xjentisti oħrajn u qatt ma provajt ngħid li jiena m'iniex equal tagħhom, imma you're working with them as an equal, jittrattawk tajjeb. Jekk inti qed tmur hemmhekk biex ma taf xejn tgħidilhom isma' eżaminaw li di mbagħad imur lura Malta u ngħidilhom dan li sibt, hemmhekk ma tieħu xejn għax inti ma jgħinukx. You have to show that you are as capable as them. Per eżempju, l-ewwel ħaġa li xtrajt bħala equipment meta dħalt fil-forensika. Ftit xhur wara li bdejt, rather milli xtrajt mikroskopju biex nara l-oġġetti differenti, li l-kummissarju perswadejtu biex jagħtini fondi ħanixtri scanning electron microscope li qasbis kien daħal Malta, ġifieri qas l-Università ma kellhom. U bekk bdejt nara kont nużaħ għal gunshot residue fejn you're looking at 10 nanometers ta' particles li qed tanalizzhom biex tarek fihomx lead, antimony and barium. Dawk it-tlet elementi flimkien ġo partiċella waħda jikkostitwixxu gunshot residue, which is unique. Ma jesisti l-ebda mkien iżjed fid-dinja items li kontjenu dawk it-tlet elementi flimkien. And they have to be in a globular form, jifieri. Globular form għaliex inti meta sparajt il-kapsa ikun fiha daw it-tlet elementi. X'ismu bħalissa? Antimony sulfide and barium nitrate. Lead stiffnate. X'kienet l-ħaġa? Stiffnate. It's a chemical name. U meta jisplodu, they are sensitive to shock. Għalhekk edha l-kapsa. Ma nkunx qed neżamina l-isplussiv li hemm wara l-kapsa. L-isplussiv prinċipali jimbotta l-balla l-barra. Imma qed niżamina l-partiċelli li joħorġu minn dik il-kapsa. Fil-moment li spara, daw il-partiċelli bisħana li ġeneraw over 2000 degrees centigrade jevaporaw. Pero malli joħorġu fl-arja, daqs kieku għandek isek l-istima u il-vapor, jikkondensja. U meta jikkondensja il-fwar. Il-fwar jikkondensja f'droplets. Għalhekk irid ikun globular biex meta neżaminhom taħt mikroskopju, għax otherwise they are not valid. So, meta nsib daw it-tlet elementi in a globular form, avolja small amounts, li qed nitkellmu less than 10 microns. So, biex tispjegala 10 microns kemm 1 micron is 1 millionth of a meter. 1 millionth of a meter. Meta tikkontrasta ma' millimeter kemm tiġi? Ma' millimeter tiġi xi 1000th of a millimeter. So, 10 microns jiġu? 10 microns jiġu 0.01 of a millimeter.
Ankin as. Qed nara sewa xina ma' Palissa m'għandix. 10 micrometers equals 0.01 millimeters. Millimeter. You don't see them. You cannot see them. Issa. U la darba ssib dan il-residue li qed tajt, tkun taf li dak il-persuna jew dik il-biċċa ħwejjeġ pereżempju kienet f'dak il-persuna jew spara jew kien viċin ħafna ta' persuna li spara. Hekk ngħidu. Kien viċin ta' sparatura b'xi mod. Ifieri kien viċin within 1 meter ta' sparatura. Dawna tinsix lead, antimony u barium huma very heavy elements. Tal-isparatura minn fej ħarġet il-balla Minn fejn ħarġet il-balla. Minn fej il-kapsa. So bażikament, pereżempju jekk wieħed jispara I will swab l-idejn u l-kafs. Sewa. Tal-persuna. Kemm idum ir-residju fuq il-bniedem? Jiddependi fuq l-idejn 2 hours, 3 hours. Fuq ħwejjeġ idumu ftit iżjed. Jekk il-ħwejjeġ neħħihom mal-ajl, jew ħaduhom l-pulizija u jiġu eżaminati, they can stay up to a week or even more. Sewa. Fuq ix-xahar. Jekk xatt jispara u bagħad imur jaħsel il-ħwejjeġ, f'dak il-każ Diffiċli ħafna biex mhux issib. Mhux issib. Fuq ix-xahar konna niżaminaw. Fuq il-nostrils internally għax inti qed you breathing, you might breathe them in. Kien hemm xi każ fej dan l-eżerċizzju ta' ballistika li qed titkellem dwaru bħalissa waslek biex tiddetermina minn kien spara. Yes. Ħafna każijiet kelli. Ħafna każijiet. Xi wieħed partikolari li tista' taqsam minn? Wieħed partikolari kellna l-każ ta' Raymond Caruana fejn kont identifikajt 3 persuni li kellhom gunshot residue fuqhom u identifikajthom il-maġistrat. Dak każ minnhom, pereżempju. Kemm kien hemm każijiet. Ġifieri daw il-nies li qed tgħid li kellhom ir-residue fuqhom bil-fors ma domx ħafna biex mort fuqhom u sibt Jien mhux fuqhom, jiġibu lin-nies il-pulizija. Il-pulizija arrestaw il-dawl li ta' nies, inti għamilt dawn is-swaps bil fuqhom, sibt li kellhom il-gunshot residue. U mbagħad il-konklużjoni ta' dik is-sejba x'kienet. Jien għaddi għall-qorti, u mbagħad il-qorti stantelli li tiddeċidi jekk tiddeċidi jekk tipproċedix jew tortnax whatever. Kambat jiena semmek. Ma kienx iddeċidiet li tipproċedi f'dak il-każ. Safina fien il-qorti kienet talbet lill-pulizija biex jipproċedu u l-pulizija ma pproċedewx. Sewa. As far as I know. X'imbagħad jiena ma nibqax jisħol iżjed fil-każ, xogħol inkun għamiltu mill-att xjentifiku. Tagħmel il-parti xjentifika tal-proċess. Jien ma nistax nidħol fil-proċess ta' investigazzjoni minnat tal-pulizija, dak ix-xogħol tal-pulizija. Kont tinkwieta ma li sibt din l-evidenza u l-pulizija ma mxiex fuqha. Żgur li tinkwieta, mela le? Kienet kiddek l-affarijiet. Kienet kiddni ħafna meta l-pulizija ma jimxux fuq. U apparti minn dal-istress li kont qed tgħidli dwaru. Hija parti minnu. Però ngħidlek bla l-iskenical electron microscope konnu żaħ ħafna affarijiet differenti. Għaliex pereżempju kellna każ minnhom about 1982-83 fejn kien hemm serqa minn kumpanija li kien qed tipproċessa id-deb u fidda li kienu jiġbru mill-droppings tal-art fi-jeweler shops, il-knis, u kienu jiġbru fil-photographic shops, kienu jiġbru l-ispent processing films saw li proċessaw u wara li proċessawhom joħorġu l-fidda u joħorġu d-deb minnu. U kienet kumpanija qed tagħmel dan ix-xogħol u tħallas imbagħad ovvjament lil-jewelers u lil-photographers tal-ammont ta' fidda jew deb li kienu sabu. Wara qed kienu ħadet il-persentaġġ tagħhom ovvjament. U dan kienu daħlu f'din il-kumpanija bil-lejl xi ħallelin u serqu il-deb li kienu qegħdin għadhom ġol solutions biex għax it's an electrolytic process of cleaning id-deb. Sowa. Kien hemm l-electrolytes, id-deb pur u d-deb li mhux pur li jittraversja through gold chloride jew gold bromide pala solution u jiġi deposited imbagħad il-gold tajjeb fuq il-cathode li tibqa' ġenwina, jiġi 24 karat gold. U serqu dawk, u serqu l-om il-sejf minn ġol post, il-sejf qabdu ħaduħ kollox kif inhu,
U jiena l-pulizija għettilom listen, għettilom ħaneleva samples tal-deb, tal-liquid u tal-anode. Plasek għettilom isma, għettilom dawna jekk dawna daħlu u serqu l-cathode minn ġol likwidu. Gold bromide, jekk tmissu majdejk, will stain your hands for about 15 days in a purple color. Għettilom fitxu suspects li għandhom tiċpiż viola majdejhom. U within about 3 days ġabu li suspects. Swab jgħetilhom idejhom u ħareġ riżultat pozittiv. Indi ta' mettilhom dawk li ħarġu is-sejf ovvjament minn ġol post libsu l-ingwanti u libsu fuq whatever. Pero ma li jmorru d-dar in their own privacy qed jippruvaw jiftħu s-sejf biex joħorġu l-affarijiet, mhux se jibqgħu joqogħdu attenti għall-blingwanti għax m'hemm ħadd jarhom. L-affarijiet li jmissu joħorġu minn ġo s-sejf ħajkolli ħajġabsu jdejhom bihom. So eventually I managed to identify, għamilt ix-xogħol kollu, and 3 people were actually arraigned in court. B'di serqa. U sibtom permezz ta' din il-manuvra. B'din scanning electron microscope li tara partiċelli żgħar to the extent of 0.01 of a millimeter. Trid tazzil maju. Għandi il-kafe għatħataw. Għatgħandek il-kafe. Biex ngħid il-verità, għalek il-verità kollha. Għax inti tal-forenska ma nistax nikdiblek. Batuli messaġġ fuq l-iskrin il-mara jtajlek ixrob il-kafe. Oh, I see. Għandek relazzjoni simili ħafna. Il-mara tiegħi ġejja dal-waqt. Parswas li ħatamlu partnership for peace sabiħ ħafna bejnietkom. All right. So, dik inkas indom. Kas ieħor, per eżempju, interessanti. Kien hemm serqa u kien hemm sparatura u l-pulizija ġabu li persuna li ħasbu li kien involut fil-isparatura. U jina kelli bagalja, dejjem portable, mort fil-flassa, whatever li kont, ħrixt il-samples tal-kimika biex neleva il-samples, per eżempju, jekk huwa tal-ħwejjeġ neleva għandi swabs, titswabjom bil-double-sided tape. Jekk huma għal gunshot residue minn fuq il-ħwejjeġ, minn fuq il-wiċċ, kelli jisom stickers tal-aluminium. Bid-double-sided tape tibissom għal-wiċċ u whatever li kunem jiġi elevat għal fuq u mbagħad dak l-istab titfgħu direttament fil-magna u tanalizzaħ. So, under vacuum qed nitkellmu dejjem ħafna draffajt. Però mbagħad kien hemm affarijiet oħra fejn nagħmel likwidu biex nagħmel ix-xar pereżempju. Likwidu u x'ismu nagħmel maktur b'tixju ġo fiha, tixju partikolari, tkun ġdida. U nippetnalu rasu, xaru, biex jekk hemm daw il-partiċelli jiġu elevati mbagħad neżaminhom taħt il-mikroskopju. U xirra dal-kimika kollha da dil-persuna. Li qed nibża ma ridekx teżaminani. Tlu id-dispeċini għandu jordni tal-qorti bil-forsi kolli neżaminak. U reġa' beda jibża, qedlu dak il-ħin qedlu isma' madana kollu. Ħanipprova nifrankalek daqsxejn almenu waħda minna. Qedlu minflok ma nagħmellek iż-żewġ idejn nagħmellek waħda. Qedlu b'limit sparajt, għalli bdi. U għallilek induna xamel? Induna li kienet ammissjoni? Kienem l-ispettur, kienem l-oħrajn kolla faċmini ġviri. Min jaf l-ispetturi kif baqaw. Ekkel l-insaqsieħ, kien jintju. Tajba. Mela, hija eżileranti l-esperienza kollha, hekk inti u tfittex u toqrob u taf li qed tasal dejjem iktar viċin dak il-persuna jew dak il-persuni li wettqu biex ta' għalik kienet avventura wkoll. Dejjem inti fil-forensika kull ġurnata kien każ ġdid. Kull ġurnata għandek analiżi differenti. Daqqa ħaġa, daqqa oħra. Mhux
xogħol monotonu li dejjem qed tagħmel l-istess ħaġa, analisi pereżempju Ma ta' kont droga. tisker fija hekk, kont tistembaħ fil-odija, ġitni idea. Naħseb hekk irrid nagħmel biex nasal. Il-inkollu taħseb xa tagħmel u ma tagħmilx u kif ħatamilha u kif ħataħdem fuqha il-każ. Hemm ħafna mdaw. Li qed nipprova niskopri huwa biex inti bniedem razzjonali ħafna, hija evidenti ħafna inti loġiku, però il-parti emozjonali tagħha, hemm parti ta' eċitament. Meta jkollok riżultat tajb iva tkun eċitanti ħafna. Però having said that, meta persuna tiġi akkużata b'reat u jgħaddu li l-esebiti tar-reat u neżaminhom u nsib li dik il-persuna ma kienx involuta, kienet ħafna iżjed ta' pjaċiru ta' dan li niskolpa dik il-persuna milli li nkun quddiem ġurati u jeħel il-ħabs imħabba mhux eċitament, it's more rewarding għax tfisser ukoll li the checks and balances li jiena qed nagħmel xogħol sew u mhux qed inkun manipulat b'xi mod jew ieħor mentalment jew whatever mill-proċeduri tal-qorti u tal-pulizija, etc. Meta kien ikun riżultanzi li dik il-persuna hija innoċenti, kon nieħu gost ħafna iżjed. Sabiħ, jgħid ħafna fuq il-kumpass morali tiegħek li l-preferenza hija tiegħek li teħles l-innoċenti milli tikkastiga. Yes, eżatt. Ma kelli l-ħsieb li nikkastiga l-ebda ħadd persuna fuq. Anzi, dejjem nipprova insib the benefit of the doubt. Jekk ikun hemm benefit of the doubt, I'm going to give it to the person. Dejjem. Għax huwa beyond reasonable doubt, spiex. Beyond reasonable doubt. Anke meta kont għall-ewwel fil-bidu, kont nixed fil-qorti, fil-bidu għax imbagħad wara bdew jidraw l-avukati. Il-forense kien ħaġa ġdida, l-att xjentifiku kien ħaġa ġdida għall-avukati difensuri. U allura kont nieħu great pains xin qed nispjega x-xogħol tal-forensika quddiem il-ġurati, f'ġuri, quddiem l-imħallef u l-ġurati. Kont nieħu great pains biex nispjega eżatt il-proċeduri ħalli l-avukati difensuri kunu jafu u anke l-ġurati, kunu jafu xi questions jistgħu jisaqsu. Jien kont kieku idealment nixed dak li hemm u ma nitkellem xejn iżjed, ma nispjega xejn iżjed u nifranka ħafna trabil. Mentri jiena kont nidħol għal dak it-trabil biex nispjega ħalli I make sure li il-ġurati mhux jew l-avukati tagħhom tal-difensur mhux qed jonqsu milli jagħmlu xogħolhom. Billi kollhom għax ma jkunux jafu xi questions għandhom isaqsu. Allora I used to lead them biex isaqsuni l-questions. Ħalli jekk tkun iżjed safe. In the process kien ikun hemm ħafna avukati li jiġu waqt li qed nixed jien u jirrekordjawni biex jitalmu. Ġiet li kelli l-imħallef partikolari kien jgħid li Dr. Abel Amici qed nieħu gost nismaw qed nieħu però aġġel daqsxejn. Ħaġġel ftit. Għax kont tidħol f'ħafna dettall. Għax kont nidħol f'ħafna dettall. Sempliċement to make sure li il-forensika, il-riżultanzi ma jkunux għal prosekuzzjoni biss, imma jkunu anke għad difisa u intihom il-mezz biex huma jistgħu jistaqsuni. Inti l-objettiv tiegħek kien il-verità. Il-verità. Mhux li tikkastiga xagħti u tfaxxat il-ħabs imma li tasal biex kulħadd jifhem isma' hawnhekk. Eżatt, kon nagħti ċans l-kulħadd biex jifhem kienet għadha xjenza ġdida għalihom biex jifhem x'qed jiġri. Bil-mod il-mod l-avukati bdew speċjalment ċertu avukati li kienu jkunu fil-kamp ta' kriminali jiddefendu ġurijiet, bdew ikollhom tape recordings ta' xhieda tiegħi u bdew isaqsu questions intelligenti ħafna mbagħad ma bqajtx. Anke għax kienet xi ħaġa ġdida ġdida, fl-aħħar mill-aħħar inti kont qed tesponi l-pajjiż għal mudell ġdid ta' kif isir investigazzjoni. Ovvjament jekk jiena nkun avukat tal-kriminal huwa fl-interess tiegħi li nibda narraf li nnifsi dwar l-irwol tiegħek li sar rwol ċentrali. Kien hemm min kien jopponi
l-idea li forsi il-forensika mhijiex daqshekk Mhux li opponi, ikun hemm min preċiża u tista' tagħti riżultati ħżiena, inkorretti. kelli partikolarment każijiet ta' ċertu avukati imma jkunu daqsxejn obtuse li assolutament trid tgħaddi tagħhom akkosta kollox. Deskrivi obtuse, Obtuse, xi jiġifieri- tfissera tal-bija. Fissat li ma jċedix. Stinati. Stinat. Alright. Sewa. Li- U allura li- jibqa' jmerik minn Jibqa' jmeri minkejja li tippreżenta kollox. Pala Però- risorsi, x'risorsi kellek fis-sens semmejt li dan il-mikroskop. Le, tawn il-kummissarju tal-Polizija tani ħafna risorsi biex naħdem. Sewa. Għax l-ewwel ma xtrajt l-scanning electron microscope. Mbagħad xtrajt ultraviolet spectrophotometer kbir. U dak iż-żmien in-1982 ma kienx permess li jidħlu computers Malta, kienet fi żmien fej computers were not allowed. Allura jiena I needed a computer biex anke biex inżomm ir-records tal-każijiet, il-records tal-esebiti kollha, għax inti ma ħares titlef esebit wieħed. Għax kun hemm ħafna problemi fil-qorti kella. Allura kont xtrajt dan il-scanning dan il-ultraviolet spectrophotometer. U xtrajt, daħalt miegħu bħala specs, tlabt li kolli data station. Data station is a computer. U it-tatu għana għandu ma jkanux jafu li data station is a computer u l-istess. U daħaltu, kont l-ewwel computer li daħal fil-korp tal-Polizija. U niftakar kien kelli 8-inch drive, 8-inch drive, kien CPM. CPM x'nu? CPM kien type of language tal-computers. Okay. Qabel ma daħal il-Microsoft. Tinsiex, this was 1982-83. Microsoft beda in 1985. Kien hemm bil-Microsoft 3.1. Kenna wkoll computer mbagħad dak iż-żmien kont iddaħħal id-diska l-ewwel biex tipprogrammahom, mbagħad titfa' d-diska l-oħra biex issejvja l-informazzjoni. U kienu dak iż-żmien mbagħad kienu ġew mbagħad it-3.5 inch disks. Għax inti kellek il-floppy disk il-kbir. Il-floppy disk tal-8 inch. Mbagħad kellu mbagħad kien hemm il-varjanti żgħir. Il-varjanti żgħir ġew wara ġew dawk, għax qabel ma kienx hemm. Mela, qiegħed għaddej issawwar il-diviżjoni forensika. Kollha spjegazzjoni differenti x'isir fil-forensika. Sewa, għamilna, speċa tkellimna fuq il-balistika, tkellimna fuq il-lat kimiku u koll, u anka kif kienet qed jimpatta il-qorti. Naħseb, f'dal-punt, naħseb minn qed jismana ngħid għalija jiena fimt ħafna dwar il-mestier tiegħek x'kienu x'kien l-irwol tiegħek preċiżament. Kemm kellek nies li kienu parti mit-tim tiegħek? Għallew bdejt waħdi. Sewa. Mbagħad jisu siċċur wara daħħalt l-ewwel technician li kien tech one fi skola u tellajt ġibtu miegħi bħala tech two. Mbagħad bil-mod il-mod kien hemm l-Student Worker Scheme, daħal fil-iskema, beda jistudja l-spizjar u kien jaħdem siċċuron siċċurof. Sewa. Siċċuron meta jaħdem mal-laboratorju, siċċurof meta jkun qed jistudja l-università. Hekk kienet l-iskema dak iż-żmien. Mbagħad bdejt indaħħal studenti oħrajn bħala student workers. At one stage kelli xi 8 student workers li ġew mill-università u jaħdmu b'din iskema. Allura attribwejt ilhom wieħed fuq dem, liħor fuq explosives, liħor fuq arsons. U bdejna nespandu arsons meta teżamina l-ħruq. Sewa. Bdejna nespandu l-faċilità tagħna fil-laboratorju. Dak iż-żmien laboratorju kont qed naħdem minn 4 tikmama l-università fil-Chemistry Department. Kienet żmien fejn il-Chemistry Department kien kważi spiċċa għax il-gvern dak iż-żmien kien iddikjara back in the 1979-80 li l-xjenza ma kienx qed tagħti kontribut lill-pajjiż, lis-soċjetà. U allura malli bdejt il-forensika fl-81 tlabt l-università biex inżomm il-laboratorju li kelli qabel, għax inkont lecturer l-università wkoll.
U tawn il-laboratorju ħadd żewġ tikmamar oħra u kelli kamra minnhom fejn kelli segretarja li kienet pulizija mara kien tajli l-kummissarju, bdejt bil-mod nespandi. Kamra oħra fejn kelli l-scanning electron microscope dik kienet kamra għalih waħdu, da strument kbir ħafna fih iktar minn din mejda twice over. So, plus li jrid ħafna backing, jiġifieri liquid nitrogen kontinwament tixtri liquid nitrogen għalih. It has to be refilled every day għax il-probe li tkun under liquid nitrogen temperature minus 195 degrees centigrade fejn qed jeżamina. U allura mbagħad kelli l-laboratorju tal-kimika kien fin-nofs, l-offiċċju tiegħi kien on the side ma bis-segretarja fl-istess offiċċju għax ma kenniex nużaw il-premises limitati. L-istajna. U konna naħdem minn hemmhekk. Mbagħad tani xi żewġ pulizija biex jgħinuni, wieħed l-ewwel wieħed pulizija li ġie kien biex jaħsil it-test tubes. U mbagħad sibt li kien kellu ftit background ta' chemistry, allura bdejt ninkoraġġih biex jitgħallem. Eventually laħaq surġent u mbagħad immediately marru laħaq spettur. U spiċċa assistent kommissarju. Firri dawna meta daw sodisfazzjon għalija li kienu nies li bdew miegħi u baqgħu tilejn. U mexxejthom inti. Anke tal-istudenti li kienu avolja wara li jeduni u daħlu fis-sistema meta gradwaw kien hemm uħud minnhom qalu li isma' ma nixtieqx nibqa' hawnhekk, nixtieq inkompli xogħol ieħor. Wieħed mar l-Awstralja u baqa' jaħdem fuq l-explosives l-Awstralja pereżempju, Melbourne, ieħor mar il-Ġapan u mar fi hematology. Meta kien l-ikbar li qatt kien? Kelli up to 50 people. Kemm? 50. Kiber ġifieri. Kien kiber sew mbagħad, yes, by 1995 kien kiber sew. Għax imbagħad bdejt indaħħal is-scene of crime. Il-kriminalità kienet qed tiżdied ukoll? Kriminalità qed tiżdied, però kelli bżonn ukoll scene of crime officers. Tinsiex għall-ewwel kont noħroġ kollox l-ewwel 4 snin, kont noħroġ waħdi. Fuq kollox. Meta kellek imbagħad 50 ruħ, kif taħdem l-operazzjoni? Isir delit, pereżempju. Isir delit, joħorġu l-fingerprint officers. Ġit li jekk ikun hemm bżonn noħroġ wieħed jew noħroġ tnejn jew noħroġ tlieta. Skont kemm ikun hemm il-każ ikun kbir, il-post ikun kbir. Nagħmlu din l-ipotezi jekk, nagħmlu da delitt ipotetiku ħalli nifmu l-operat kif jiffunzjona. Mela, ċemplulek sar delitt. It-tweġiba tiegħek xi tkun? Duty scene of crime officers joħorġu, duty scene of crime photographers, duty scene of crime ballistics officers, duty scene of crime fingerprints, da kollha jħorġu għandhom il-karozzi tagħhom joħorġu mal-ewwel. Ma qed iċemplulhom tgħidilhom isma' sar delitt, il-daw l-erba' min-nies, morru. Jew kella kien iċemplulhom mid-depo stess, għax imbagħad kelli arranġament li jċemplulhom mal-ewwel. Ħalli ma jintilifx ħin. Il-depo ċempel li jien ngħidilhom isma' dak abbattu dak battilhom, jgħidu li all right, u jiena mbagħad ibatu li driver biex jiena nibqa' sejjer fuq is-scene of the crime. Inti kont mur ukoll? Yes. Inti kont id-direttur. Każijiet kbar. Kont immur dejjem. Major crimes kont noħroġ dejjem. Jekk ikun hemm seq tal-loġġ ma noqgħodx immur. Jew seq tal-loġġ tal-elettriku. Qed ngħidu delit, sar til. Sar til definitely kont noħroġ dejjem. Definitely kont noħroġ. Omiċidju toħroġ. Taslu fuq ix-xena. Xedu l-xena tal-omicidju? Ix-xena tal-reat. Ix-xena tal-reat. Kulħadd jagħmel xogħlu. L-ewwel ovvjament ix-xena tal-reat. Min jibda? L-ewwel ma jibda l-fotografu. You have to photograph all the evidence first. Okay. Before anyone l-ewwel net jekk ikun hemm persuna li għadha ħajja, preservation of life takes precedence over evidence. Jiġifieri jekk hemm persuna li għadha hemm possibilità li għadha ħajja, it-tabib li jiġi biex jara għandu full dana li jista' jidħol anke jarraq l-evidenza, imma l-ewwel preservation of life. Jekk il-persuna hija mejta, allura that can wait. Allura l-ewwel tisir l-ewwel we establish a pathway minn fejn l-inqas li tista' tiddisturba s-sin, minn fejn l-esperti jgħaddu. Once you've cleared that pathway, minn ta' fingerprints, minn ta' ballistics, whatever, u wara li kun ġi fotografat kollox, mbagħad nidħlu n-nies tal-forensika propja li jibdew jeżaminaw. Imma only after it has been cleared. Right. Biex inti l-evidenza ma titlifix. Sewa.
Mbagħad tibda teżamina pereżempju jekk għandek body, trid tittejpja il-ħwejjeġ tiegħu. Tieħu tapings, il-ħwejjeġ b'double-sided tape biex jekk kien hemm aggressur li ġi f'kuntatt mal-persuna. Tapings ġifieri. Tapings, tape, double-sided tape. Tape Tape komuni, double-sided, double-sided. biex nwaħlu l-affarijiet mal-ħajja. biex inti naħa minnhom tagħmlu ma' spatula jew ma' xi ħaġa u naħa l-oħra tmiss l-oġġett biex televa fibers minn fuq ħwejjeġ, etc. Il-prinċipju fundamentali tal-forensika hija Locard's Principle of Exchange, jgħidulu, li kien Locard's Principle of Exchange, kien ħareġ biha 1922. Fejtejt, every contact leaves a trace. Mela kwalunkwe kuntatt irid ikun hemm traċċa. It is up to the scientist li jsib dik it-traċċa. Imma l-kuntatt la jkun hemm kuntatt, irid ikun hemm bil-fors traċċa. So, fibers. Telefa pereżempju jekk hemm xi ħeġġiġ imkisser, telefa l-ħeġġiġ, telefa t-tejpja l-ħwejjeġ biex tara kemmx frak ta' ħġiġ fuq il-ħwejjeġ. Imbagħad kellna magni għal tal-apposta biex jeżaminaw ir-refractive index tal-ħġiġ ħalli tkun tista' tqabbel ħġiġ ma' ieħor u tara jkun ġej mill-istess ħġiġa jew le. Okay? Għal kull ħaġa għandek l-istrumenti għalija. Imbagħad teżamina il-vittma, tara fejn għandu l-feriti, tara jekk għandu xi żjed multiple injuries jew le, u tiffotografhom. Ġifieri f'dak il-każ tolli l-ħwejjeġ, ikun hemm tabib miegħek ukoll ħafna drabi il-forensiku u tiffotografhom. Imbagħad once you've cleared the body, il-ġisem jista' jittieħed il-mortwarja. Jiġi tal-ħers u joħduh. Wara li joħduh. Kif tiddeterminaw kemm ikun ilu mejjed, pereżempju? Mill-ġit li kellna pereżempju l-każ ta' mara li nstabet mejta fis-sodda tagħha raħal ġdid. Ir-raġel tagħha għalli ħareġ fis-6 ta' filgħodu u saba ħallija ħajja u xinġi fil-5 ta' filgħaxija saba mejta. Itta sikkina ġo sidira. Mek tħaltin, l-ewwel ħaġa li għamilt ma jidħol ħadd fil-kamra I take l-ewwel it-temperature, l-ambient temperature tal-kamra, innifisa. Imbagħad wara nieħu il-diversi ambient temperatures jifir mhux over a period biex jinara il-rate of cooling tal-kamra. Imbagħad nieħu wkoll temperature readings, nagħmel termometru in the anus u nieħu readings kull kwarta kull nofsija biex nara the rate of cooling. Minn dik il-rate of cooling nkun nista' nagħmel imbagħad an examination, tables, biex tkun taf kemm kienet ilha li mietet. U f'dan il-każ partikolari sibt li kienet ilha mejta from about 10 to 11 p.m. of the day before. Previous day. Li allura ir-raġel kien preżenti fil-post. Ma setax. U tlajt fil-ġuri, niftakar kien hemm l-avukat difensur baqa jinsisti li stajt għamil żball kemm inti ċert li il-cut-off period kien pereżempju jienet mill-10 ta' filgħaxija sal-4 ta' filgħodu. Maximum tajt il-gap iżjed kien closer to 10 p.m. milli 4 p.m. 4 a.m. U l-avukat difensur id-dak il-1 hour jew 2 hours. Għax jekk kien nagħtih nċedilu dawk il-2 hours, jipplejsa l-raġel taħħa out of the field. U ma sajx nagħtielu, mek kien dom 3 ġimgħat nixed f'dak il-każ. U jġib il-tabelli u jina nagħtih the more recent ones. U dik kienet tibsa ħafna. Naħseb wieħed mill-iżjed każijiet tibsin anke l-avukat baqa jinsisti li stajt għamil żball u stajtek. Ma stajtx inċedi, għavolja in my heart niprefer li joħroġ liberat, imma f'dak il-każ il-kadavru kellu jibqa' hemmhekk. Il-kadavru żammejtu hemmhekk. Sakemm għamilna daw ir-readings kollha.
Sewa. Sakemm ħriġt, u mbagħad iċċekkjajt mal-Meteorological Office biex nara il-temperature, il-conditions tat-temperature tal-ġurnata kif kienet, jifieri tħall daw id-dettalji kollha. The rate of kemm kienet kemm kellha ħwejjeġ fuqha biex tara kemm kien rate of cooling again kif taffettwa. Daw X'inhu ma l-affarijiet li jiġru fil-ġisem la darba xi ħadd jiġi maqtul? La darba jiġi maqtul il-ġisem l-onet id-dem ma jibqax jiċċirkola. Sewa. Sowa. Anka wara li jekk ikollu ferita, ġifieri, jekk sakemm il-ferita qiegħda fuq sidru pereżempju wiċċu l fuq, ma joħroġx id-dem iżjed la darba nqatel jew inqatlet. Għax il-qalb ma diċ tippompja. Għax il-qalb ma diċ tippompja. Imbagħad għandek il-body temperature which is approximately 70 aw approximately 90 kemm qiegħda 37 degrees centigrade. U bil-mod il-ġisem jibda jiksaħ. Until it reaches per eżempju 31, 32 degrees. Hemmhekk tieħu rate of cooling. U tiddetermina approximately kemm ilha mejta. Apart from that, id-dem u mhux jiksaħ, ġifieri biex imur minn 37 dik hija rate of cooling, ġifieri biex imur minn 37 għal 31. Għal 31. Sewa. U inti tiddetermina kemm ilu li dan il-persuna nqatel jew nqatlet skont fej qiegħda f'dik il-rate. dik in-niżla li Dik in-niżla, 31. eżatt. Ftemna. Issa, plus sekk għandek fatturi oħrajn. Meta għandek ġisem qed miet, id-dem bil-mod il-mod wara 8 hours jibda jikkoagula. Jaqat. Għax mhux qed idur. Għax mhux qed idur u jibda jaqat. Wara 8 sigħat, jekk inti il-ġisem xi ħadd jaqilbu wiċċu jekk kien wiċċu l fuq jaqilbu wiċċu l-isfel. All right? Jekk kien wiċċu l fuq qabel, id-dem ħajinżel l-isfel, ħajdeposita by gravity. Peress li fih il-ħadid għandek il-hemoglobin, it's heavier, allura jiddeposita iktar l-isfel. Xin jibda jaqat wara 8 hours, jekk inti l-ġisem ta' ilbu wiċċu l-fuq, jew wiċċu l-isfel, whichever li kien qabel, il-koagulazzjoni li kun hemm mad-dar ma timxix għal fuq qudiem. Allura jekk jiena nsib ġisem with hematomas jew coagulation wiċċu l-fuq u coagulation fuq qudiem fuq sidru, awtomatikament ngħid dal-ġisem ġie mċaqlaq. All right, bil-fors. Issa. Minħabba li suppost qiegħed fejn mhux qed tara. Fejn eżatt. Għax il-gravità Għax il-gravità l-isfel. Mela minn hemmhekk għandek il-rigor mortis. Sorry, għandek il-livor mortis. Livor. Rigor mortis, il-ġisem wara ċertu żmien jibda l-extremities jibdew jibbisu. Issa, depending kemm ikollok rigor ebusija fl-idejn u fil-extremities, jiddetermina wkoll hemm rati differenti ta' kif tista' tistabilixxi kemm ilu mejjed. This is more approximate than estimation of time of death, li hija ħafna iżjed preċiża. Għalfej jibbis il-ġisem? Għax biex titħafna enerġija, biex il-muskoli jibdew jaqdu. Minħabba li d-dem jaqad. Sewa. Jibda jaqad biex ma dan, x'ismu, jibda. Ma xi kawża dik l-irbużija? Il-fattur tad-dem nifissu, tal-ġisem innifsu, jifieri m'għandek l-ebda ċirkolazzjoni ta' xejn. All right? Jibda jiddeteriora. Awtomatikament jibda bil-mod wara ċertu żmien mbagħad wara 24 hours dik l-ebusija terġa' tibda tmur lura. U jerġa' jiġi flaccid. So that's another aspect of them. So rigor mortis u livor mortis. Livor mortis u rigor mortis, okay? All right? Issa għandek ukoll jekk persuna inqatel b'ħafna forza, u allura l-persuna kien qed tibati ħafna fl-aħħar minuti. Quite often ikollok cadaveric spasm. Jifieri jekk il-ġisem kien qed jirreaġixxi, jekk idejh ikun qiegħda hekk qabel eżatt kif miet, tibqa' hekk ma ċċaqlaqiex għas tista' tiftaħha.
that's cadaveric spasm. Again, that is an indication of tal-kondizjoni tal-ġisem kif kien. So dawn huma kollha fatturi ta' eżamijiet Dajek ikun il-ġisem ikun maqbud f'xi taqtija qabel ma Eżatt. Per eżempju, jekk ikun qed iżomm sikkina, per eżempju, biex jiddefendi ruħu, xin tmur teżaminah, dik is-sikkina ma tkunx se tiftaħlu subaħ biex toħroġ jir minn idejh. Għax it's gripped. U it's gripped b'ċertu qawwa. ċertu qawwa, eżatt, ċertu qawwa. So dawn ma Sorry. Ġifieri dik tiġri għax ikun qed jistragilja fl-aħħar. għax ikun qed jistragil, ħafna drabi ikollok ikun għax ikun hemm struggle. Il-cadaveric spasm, ikun hemm struggle dak il-ħin. Tajjeb, mela, hemm xi affarijiet oħra li tista' tgħidilna fuq kif wieħed jiskrutinizza l-katavru? Ħafna affarijiet tista' tgħid, imma Interessanti ħafna dal-podcast. nistgħu nibqgħu ġranet nitkellmu. Il-fatt li kont tkun daqshekk qrib il-mewt b'mod pjuttost regolari u mhux sempliċement għaddejt meħdej u bqajt għaddej kont verament qed tistudjah. Biddillek xi ħaġa fuq il-perspettiva tal-ħajja? I suppose, għax tiddeja tara nis speċjalment l-iktar li kienu jinkwetawni, speċjalment meta jkun hemm persuni żgħar. Speċjalment injuries jew death ta' tfal. Dik kmi jgħidu l kemm jibqgħu jiddisturbaw il-każijiet le. Fej jidħlu każi ta' tfal jibqgħu jiddisturbaw sal-lum stess nibqa' nbati li u pereżempju kien hemm darba minnhom sibna kellna każ b'Kirkara fejn xi ħadd irrapporta li mara baby li kella ma kienx ħarġet, ma kienux rawa for 2 or 3 days. U l-pulizija faqgħu il-bib, tħalt magħhom ġifieri, tlajna fuq u nsibu l-om totalment decomposed, dud maggots għaddejjin minn fuqha, żnazan l-maggots kienu ġa faqsu u saru żnazan għaddejn venvenu ma' kullimkien. U tarbija żgħira fuq kutra fl-art. U xin eżaminajna l-mara għallew għasibna li kienet ila mejta, pero fil-fat kienet diabetic u bdiet tiddekomponi mal-ewwel. Li ġara kienet il-mara kienet mietet through natural causes. It-tarbija ta' sentej ipprovat tissib ma kien hemm xejn ikel biex tiekol, literalment for 2 days ma kienet xejn, ma xorbot xejn, ħdejn omma li qed dak id-dut idur magħha u mietet xi 10 hours qabel ma wasalnana. Li kieku xi ħadd irrapporta minn neighbors li semgħu l-ajjat tat-tifla bil-fors bkiet miskina dil-baby. So, kieku xi ħadd irrapporta qabel, konna nsalvaw għax dik it-tifla ma kellha xejn. Dik għadha kissirni sal-lum, mhux għax għamil xi ħaġa ħażina jien, għaliex il-poplu, n-nies ta' mad-dawra, they could have reported. U konna nsalvaw dik il-baby miskina. Ġveri Daw it-tfal li ktar daw li kidduni. Għadek taħseb dwarhom? Għadni naħseb dwarhom. Meta jisaqsuni, that is one particular case, pero kelli oħrajn ġifieri. Meta tara dik it-tip ta' sofferenza, biex ma kontx espost għal dik it-tip ta' sofferenza qabel ma kellek dan ix-xogħol. Biddel xi ħaġa fik psikoloġikament? Ma kont espost in a way għax jiena trabbejt minn kolli 5 snin. I was transferred from my parents' house to my grandmother's house, Haddingli. It-siju kien qassis, l-unika qassis fil-raħal. Jien kont abbati. Kien jiġu n-nies ħabtu bil-lejl għax hemm xi ħadd qed imut. It-siju qajjibni in the middle of the night. Nilbes malajl, immorru l-knisja, nġibu il-vjatku, jiena nżomm il-deka tal-inċens. Mux tal-inċens, tal-ilma imbierek. Il-kontejner tal-ilma imbierek, sejċejdu l palissa.
U immorru f'xi razzett dak iż-żmien ftit ħafna kien hemm djar ħadding li niftakar in the 1950s qed nitkellem. No ħafna drabi matul il-lejl, ċangatura, kiesħa, u nara tziju ħdejn il-moribond qed imut, u nisimgħu jgħid isma' n-nifs wasalaw, in-nifs wasalaw, in-nifs wasalaw. U tziju jitlob, u jina f'qalbi nitlob biex dan imut malajr ħajmur nerġa' norqod. Però I was exposed to these people dying since I was very young. So, Since 6-7 years. kellek tħejjija. Kelli automatikament, għat ma għat sibt fija li nbata nidħol fil-forensika, ma kelli dik yes. Ma li ġejt esposta li probabli bizmin mbagħad ħejjitek biex iktar tard forsi tkun inqas anzjus. Eżatt. I could cope better with my job. Għax I was already exposed to people dying or dead. Mela, grazzi tal-li għet s-segu t-taħdida tijaj u ta' Anthony Abela mediċi nitama li għet s-sibu xie valur f'dak li jienu Anthony għet najdu, so partikolarment f'dak li għet jaqsam maħna. Anthony qabel ma nkompli, nishtiq nfakkar li għam numru ta' azzjendi, numru ta' sponsors li jizguraw li dan il-podcast ikun jista' ikompli. Dawn l-azzjendi huma il-Quick Fix, il-Maple li provdulna il-Sourdough għawek, grazzi kol il-Browns, l-Afex Media, il-Kutriko, il-Garmin, ringrazzja li kif sali waslu l-lil, il-mistieden, uħut mit-tim tagħna. Nirgrazzja wkoll l-Angelo Aquilina 9986645 u ovvjament in-numru ta' Derek u l-Vinja Capricci nsali minn hawnhekk għall-familja Sajd li għandhom album l-ewwel u qabel kollox il-kwalità, għal daqstant niżgurakom illi tażlu x'tażlu minn dak il-ħanut mhux se toħorġu id-diżappuntati, anzi ferħanin ferm. Ħankomplu s-sajjena u Anthony Abela mediċi. Okay. Mela, nixtieq nitħaddet fuq episodju ieħor f'ħajtek li nimmaġina stressanti. Kien hemm din il-traġedja tal-Egypt Air, il-hijack tal-Egypt Air li huwa wieħed mill-iktar hijacks imdemmi fl-istorja tad-dinja fil-verità. Yes. Meta bdejt nagħmel riċerka dwaru sibt li sibt titli tipo dan huwa eżatt kif ma kellekx teħendilja kwalunkwe tip ta' hijacks biex ta' krem saru ħafna żbalji u konsegwenza mietu ħafna nies ħalluqa. Yes. Mela, tista' tagħtina sommarju tal-istorja x'kienet ħan nippożizzjonaw. Mela da 24 November 1985. Daw dati niftakarhom bl-amment jiena. Għalfejn tkun ktibt dwarhom. Tkun ktibt dwarhom. Però I have a very good memory for dates. Sewa. U każijiet li nkun għextom, tinsiex nkun għext il-każ. Nibqa' niftakarhom. Bħala sideline, ġiet li kont nkun il-qorti, nara pulizija, jkollhom l-ewwel każ ta' merde u ta' ħaġa serja. U jitilgħu jiġdu jgħidu ma jiftakrux. I can't believe it. Kif ma tiftakarx? Ma jistax ikun ma tiftakarx dal-affarijiet. Anyway, coming back to this, thank you. Coming back to this, dana sar tal-ajruplan tal-Egypt Sewa. minn Greċja suppost sejr lejn l-Eġittu. U 10 minutes through the flight, 3 persuni qamu minn mis-sit tagħhom u they took over l-ajruplan. They were hijacked. Il-persuna li kienet fuq quddiem mar fil-cockpit, liħor li kien fis-sit ta' warajh tela quddiem u għad jidderiġi kien il-leader tagħhom u għad jidderiġi l-sistema kollha u kien hemm ieħor fuq wara net. Ta' quddiem net kien għali Reżaq li mbagħad eventually tressaq il-qorti tal-leader tagħhom eventually kien miet u anke ta' wara kien miet. Issa nispjegalek il-kundizzjoni kif ġew. Il-leader tagħhom wieħed qed jikkontrolla fil-cockpit li ma kienu jafu li kien hemm 4 security officers fuq l-ajruplan. Kollha kellhom Browning revolvers with hollow point bullets.
li allura jekk jisparaw joqtlu persuna ma jippuncturjawx il-fuselage. So, Għax il-hollow point meta on impact tinfetaħ. Tinfetaħ. Tiġi isa tjuli, tiġi isa u fjuli. allura ma jagħmilx sara lill-ajruplan. Sewa. Dik meta tolqot l-għadam, Yes, yes. It's designed for that, for these type of close encounters. li jaffer miktar diffiċli biex neħħija minn ġismek u jektar naħseb fatali. Mux għal, it's not a question ta' fatalità bħalissa, tinni minuta ċans. Da, il-security guards kolla, law l-erba, li kienem fil-cockpit kellu l-arba ġo bagalja. ġo attache case. Li allora ma sadax ġippikja qoddim il-hijacker. Il-steward ta' parsi steward li kien fuq qoddim kellu l-bagalja ħdejn il-dak, job again, attache case oħra ħdejn l-area fuq l-qoddim tal-aeroplan fejn kunem likel, fejn jagħmlu l-tel, misħun, etc. etc. Kien hemm security guard ieħor li kien passiġġier malli dikjaraw li hemm hijack. Guess where il-pistola tiegħu ġo Jersey tefaħħa fl-artu ta' il-qudiem. Għada xejn ta' 4 security guards incapacitated mal-ewwel. U kien hemm ieħor insit 9D li żamm il-pistola qudiemu fis-sit fil-but ta' wara tas-sit li għallu reġi s-sit ta' qudiemu. Żamm il-pistola hemmhekk. Dana Mohammed Medħad. Dana il-hijacker ta' qudiem li kien il-leader beda jgħajjat in-nies biex qabbat wieħed minn daw is-security guards li ma kellu xejn fuq armi xejn biex jiġbor il-passaporti tan-nies kollha. Ġabar il-passaporti tan-nies, dan għażluhom l-Iżraeli, kien hemm 3 Iżraeljani, l-Iżraeljani, l-Amerikani, il-Franċiżi u wara ġew l-Awstraljani. Excuse me. Jek titnaqel ma titnaqel kafe u hekk? Da xejn x'ismu espresso. Espresso. Missa tiġi tkellimt fuq il-mikrofon jien. Ma importax, allora, ma mux nitkellmu beħbib billi nagħmel kafe. Mela ħankompli. Dana bdew jiġbor il-passaport, imbagħad beda jaqbad in-nies u jpoġġihom, ibiddilhom il-pożizzjoni tas-sit. Poġġa l-Iżraeljani fuq quddiem, lill-Amerikani fis-sit ta' wara, lill-Franċiż fis-sit ta' wara u l-Kanadiża fis-sit ta' wara, Kanadiża u Awstraljana. Wara li għamil dal-proċess, beda jgħidilhom wieħed biex jifriskjawhom, jeżaminawhom. U beda jeżaminawhom u jerġa' jpoġġihom posthom. Beda jkompli mbagħad fuq l-oħrajn u kien hemm dal-Eġizzjan, security guard, kellu l-pistola qudiemu. Da malli joħroġ minn hemmhekk ħajindunaw li kien security guard u kien ħajqalaħħa. Da ħareġ il-pistola. Spara lil-hijacker ta' qoddim u qatlu. Indi tam l-oħrajn ħarġu mill-cockpit u bdew minn wara u bdew jisparaw fuq. Lill-security guard laqtuh f'daru. Fortunatament il-pistola li kellu l-hijacker ta' qoddim kienet difettuża u ma qatlitux. Daħlet il-balla ġo daru ma baqgħet embedded ma kienx saħħa. In the process dak il-ħin kien hemm barax ta' 7 tiri minn wara, ta' 6 tiri minn wara għal fuq quddiem. Barax ta' 6 tiri oħra minn quddiem lura sewwa u ix-shot tas-security guard jew shots tas-security guard ġo dan il-persuna l-hijacker li miet. In the process, peress li kienu l-hijackers, mux il-security guards, l-hijackers kellhom revolvers rather mill pistoli. Il-bullets, 2 minnhom ippuncturjaw il-fuselage. U allura l-ajruplan beda jiddi kompressa. Nizlu
il-masks għan-nies. U il-pilot, he radioed in diversi l-ewwel prova jmur Sigonella u ma ħallewx. U mbagħad he radioed in Malta. Għall-ewwel qalulu le. Għallhom listen, jiena għandi decompression tal-aeroplan, ovvjament my fuel jaħli ħafna iżjed fuel l-aeroplan meta jkun at 10,000 feet milli at 35,000 feet. U allura għallhom ma nħaqx nasal mur post ieħor, jew dan jew I have to ditch the plane. U għall-ewwel tfew l-airport għaw Malta, tfew l-airport lights. U mbagħad for Tar-runway ġifieri? Tar-runway. Tfew l-airport lights. Hekk jagħmlu, every pajjiż jagħmel hekk, meta ma jħallix ma jridx iħallu ajruplan jidħol. Però mbagħad inqallhom isma' dana nkella ħajkolli niddiċċja l-ajruplan. For humanitarian reasons ħallew jinżel. U ħallew jinżel u d-diriġew jinżel Park 4. Li hija bħallum hemm Park 4 hemm l-erja fejn hemm il-Lufthansa Teknik. Hemmhekk. U niżel l-ajruplan hemmhekk tella in the meantime crisis management sieħ, il-Prim Ministru mar l-airport, mar fit-tower. Min kien Prim Ministru dak iż-żmien? Kien dak iż-żmien Mifsud Kalmen Mussul Bonnici. Mar fit-tower, u mar Lori Sant, u marru diversi ministri oħra kollha fit-tower, u l-ar ħaġa li setgħu jagħmlu. Spiega l-fej l-ar ħaġa li setgħu jagħmlu bħala negotiation tactic inti. Eżatt, jiena kont f'kombinazzjoni ftit ġimgħat qabel kienna ntażinna tim ta' xi 20 pulizija, armata u aħna mill-forensika. Biex nattendu ġew l-Amerikani tawna kors kbir ħafna fuq hijack negotiations. U one of the principal items li għandek li jgħidulek u tallimna li il-negotiator irrid jinnegozja mal-hijacker. U jinnegozja mal-autoritajiet. Allura, like that, he's gaining time. Jekk inti għandek il-negozjatur għal Prim Ministru, il-nifsu, il-hijacker ħajstenna l-answer straight away, iva jew le. Mux il-Prim Ministru għandu l-autorità. Għax għandu l-autorità jgħidilek. Għax ma jistaj duri għajt, zom ta' ħamur nistaqsil ta' fuq. Għax memħat fuq. Għax memħat fuq. So it's the worst thing that you could do. U dik kienet is-sitwazzjoni hawnhekk. Kalmenu kellu training f'negotiations ta' dak it-tip. No. Kien hemm prova jipperswadih biex ma jbjaqmux dak il-majt. Xi ma kontx fit-tower. Sewwa. Sewwa. Ġifieri f'dal punt għadek m'intix qiegħed fuq ix-xena. Fuq ix-xena malli kien hemm l-ajruplan informa l-tower u t-tower informa l-pulizija li kien nieżel Malta, id-depo immedjatament ikkontattjaw lili u l-tim tiegħi biex inkunu stand-by. Dawn in-nies li għat li inti li ċemplu l-kom qabel ma jsir. Meta jsir delit. Kombinazzjoni dakinhar kollha kemm aħna konna it-teach ta' wieħed minn nistana stess, wieħed minn sħabna. Konna The Palms, St. Julius. Kem bedda jiddajda. U xi 3 snin bis-sala bukjati bil-catering u da isma' ħajkolna mmorru. U kollha nitilqu kollha tlaqna ħlifu u biss wasn't eżentat milli dana milli jiġi. Aħna tlaqna niġru, morna d-depo, ġibna l-kits tagħna kollha lesti, available waiting għal jiġri. Id-depo mortu mhux ħalluqa. Le, għall-ewwel id-depo morna biex inġibu l-affarijiet, maħna konna tiġ. Ma kenniex l-equipment, ma nwaħdux maħna. Mintonx Batman speċa. U dana, inti min tam nizel l-aeroplan, għalunna li dana ma li nizel ħalla tella tabib. Għaxrit tabib biex eżamina l-sieħbu l-hijacker biex jarek ux ħajja u mejjet. U tabib għallu le ta' mejjet. Umbat għallu ħan eżamina l-Sky Marshal. U l-ħalli għallu ħan eżamina. U dan għallu qed imut l-aħħar għallu ħan nizlu wkoll u nizlu mill-ajruplan. In the process talbu biex jingħataw fuel u ikel u l-tower għalulhom fuel ma nistax intukom għaliex l-ajruplan
kellu t-toqob fil-fuselage, ma jistax jerġa' jitla'. In the meantime, it-tabib ipperswada li hijacker li iħalli xi nisa joħorġu mill-ajruplan u l-ewwel ma ħarġu kien hemm truppa ta' Eġizzjani, kienu dancers, kien hemm truppa ta' Filipinos, nisa, b'kollox 32 of them, u ħallewhom jinżlu. In exchange for food. Immedjatament wara, il-hijacker għajjat lill-ewwel Iżraeljana biex toħroġ. U di ħasbet li ħirġa bħal oħrajn, bħal nisa l-oħra, il-barra. Ħarġet happily hekk. Kif ħarġet fuq il-passenger steps biex tinżel? Ħareġ il-pistola u sparala. U laqata frasa. Imma ħalaqata sbrix. Sbrix. Xi fejn titizif li kienet mejta. Qabada daw għaddabba fuq il-passenger steps għal-isfel. U dik baqgħet immobli isfel taħt il-passenger steps. Umbat, ovvjament, immedjatament li dana loħ saħbita għajat lila wara xi kwarta għajat lila. Għaxu għallom, jekk mux se tħalluni nitilqu, ħanibda noqtol in-nies. Għajat li seħbita, kienet Mendelssohn, u tatir di ħarġet maċċa, ippreparata biex tmut. Tal-punt qed jinnegozja direttament ma' Carmenu Eżattu, Bonnici. dejjem magħhom kien qed jinnegozja. Sewa, u meta la darba kien hemm l-ewwel qtil. Iżed u iżed imbagħad daqshekk. La darba kien hemm qtil għalulhom mhux se toħorġu minn hawn. Lanqatel Malta, the investigation has to continue here. Tek li żball li għamil hijacker li qatel. Kieku ma qatilx kien forsi b'xi mod jinnegozjaw, ma la qatel ma jistax, there's no way. Imbagħad ħalla, imbagħad qatel lil din il-Mendelssohn mietet. L-ewwel waħda mietet jew. L-ewwel waħda le. So. Kienet below the passenger steps. Imbagħad għajjat l-ewwel Amerikan, Patrick Scott Baker, kien twil xi 6'6". 5, U again, dan hijacker kien żgħir, x'insparalu laqtu frasu ma again sprix. Wadbu bil-passenger steps għal-isfel. Imbagħad ġew grupp ta' ġabu l-ikel bil-fanniet li pulizija libsin ta' nies tal-airport. U kif kellhom il-fan hemmhekk qabdu lil Patrick u ġarrewh. L-oħra kif Patrick wadbu l-isfel rati ċaqlaq l-art sitama. Niżel down the steps u reċa tagħti ieħor. U d-darba laqata fil-pelvis. Trid iktar il-maju. Ħajani, Għandek il-ma, għandek il-kafe. Għax qed ninħaraq. Efem, għadni jakker ma s'issaw. U dana. U reġa tal-ejġri up the passenger steps u reġa mar biex jispara lil. Ma kienx xi marksman kbir milli qed nismala. Ma kienx marksman kbir. Mbagħad daħal biex reġa jispara lil-the passenger li ħater Amerikana kienet. U għatila ukoll. That was during the night. In the process, jiena għajtuna immorna għabbat nistija immorru mal-ewel l-isptar, ħadna il-ħwejjeġ, tajnijom ħwejjeġ oħrajn, bodysuits, u ħadna l-ħwejjeġ tal-daw kolla li ġew released. Sewa. ħadna l-evidenza tagħhom dak il-ħin. Umbagħad bdew ġejjin Patrick Scott Baker, kien ferut, kien hemm żewġ stewardesses nisa kellhom feriti laqathom fl-ewwel sparatura peress li kienu poġġew fis-seats intlaqtu bl-isparatura wkoll. Tnejn minnhom kellhom feriti fil-pelvis, fil-lower parts of their body. Allura ħadda ritratti tal-feriti tagħhom, we documented them, etc. etc. Kif jissir ix-xogħol kollu. Interrogated them as well. Imma l-interrogazzjoni naħseb mhux inti tagħmel hawn. Kelli ispetturi miegħi, però kont preżenti jiena, dak il-ħin għamilna l-ħin kollu, lejl kollu kważi hemmhekk. Safratant fil-qija ta' Malta x'qed jiġri? Speċa kulħadd niżel ħallu biex jara x'qed jiġri. Dak il-ħin il-ġurnalisti biss naħseb jiena kienu dak il-ħin bil-lejl, qed nitkellmu bil-lejl.
Mbagħad filgħodu l-airport kien cordoned off, ma tistax tersaq wis qrib. Fil-fatt filgħodu kien hemm il-ġurnalisti tal-Orizzont minn għalija u kienu qed jieħdu b'xi kamera qawwija li tersaq qrib ħafna l-ajruplan, ma kienu l-bot ħafna, kienu xi 1 or 2 kilometers il-bot. U xorta ġabu ritratti fil-gazzetta tal-hijacker qed joħroġ mill-ajruplan fl-10 ta' filgħodu. Ħareġ lill-aħħar Amerikana li kien hemm li kienet ninkfluk u spara la frasa. U din waqgħet mill-ajruplan, baqgħet hemm mill-10 filgħodu sa xi sija ta' wara f'sinar. Mnalla kien ġurnata kiesħa ħafna x'kienet tmut. U mbagħad ġie trak bil-blikel u waqt li qed jagħtuhom l-ikel tefgħu fit-trakk u ħadu għat-tower. Mit-tower mbagħad kien hemm l-ambulanza u ħadu għal dritt l-isptar. Dimintam qalulna biha u jiena mort mal-ewwel l-isptar biex nara l-kondizzjoni tagħha. Kif wasalt hemmhekk ġie il-tabib tal-ITU għalli jisma' għalli għadhom kemm informawna mill-Ambaxxata Amerikana li dina kellha hepatitis C, which is extremely contagious. Għalli you have to be careful. Niftakar kien hemm il-maġistrat semaħħa għalli lele għallina minix se nidħol ninterroga jien, nieħdela xhieda jien. Jiena maġistrat m'għandix nieħu dik ir-riskju. Għalli dottor Abela Meġġi qed inqabbad lilek biex toħdilha xhieda inti. U tħalt fil-ITU, tkellimt ma' Dr. Lawrence Rinzo li kien il-neurosurgeon li eventualment opera u salva. Għax eleva l-bullet minn ġorasa. Da, Rinzo kien kitab ktib dwar dil-esperienza. Ejja? Ejja kidir li, għala sibux Lawrence Rinzo. He was good, he was a very good neurosurgeon. Bil-ju, Lawrence. U dana, il-maġistrat ridni biex noħdilha x-xhieda. Norija ritratt ta' seħbita li kien qatel. Biex tidentifika, għax inti ma tistax tagħmel autopsja jekk ma jkollokx identification tal-persuna. F'dak il-punt, f'dan il-xenarju li qed penġiri, l-iskop tal-eżerċizzju x'ikun? Inti x'qed tipprova x'inhu lan? Lan l-għonet li nesegwixxi l-ordnijiet tal-maġistrat. Sewwa. Il-maġistrat talabni biex noħdilha x-xhieda biex tidentifika qabel kif għada avolja kella bulli ġorasa, ma kienet għada qabel ma ġie operata, kienet għada quite biex kun tista' ssir l-autopsja f'dan il-każ. Mhux tagħha, ovvjament. Tal-persuna li identifika. Ta' Rogan Camp li kienet seħbita. Però xort hemm l-utilità tal-autopsja mhux bil-fors. Darba kien hemm tielu kulħadd raħ u xorta l-autopsja se tissir. Legal requirements dawn. Sewwa. U dana, kull mewt li mhijiex naturali trid tissir autopsja. Tissir autopsja. Ftemna. Jekk kull mewt li ma tkunx registered minn tabib li kien jafa li kun jaf dik il-persuna, firri kun ċertifika l-mewt tagħha. Sewwa. Jekk ma jkolli ċertifikat tal-mewt tissir autopsja. It becomes a medical legal case. Sewwa, okay. F'dan il-każ qed ngħidlek ħadtilha x-xhieda tagħha u mbagħad Lawrence Rinzo tellaħħa l-operating theater u opera. In the meantime, in the interval in the morning, ħana spiċċajna mill-isptar fil-5-6 ta' filgħodu, battom id-dar jistieħu sa'tejn u rtajna nerġgħu rtajna fit-8 ta' filgħodu. In the meantime, kien hemm Arzi Tamar li kienet kella l-Izraeljana li kienet sparata ġorasa u fil-pelvis u mort biex nara kif inhi, etc. U nara l-oħrajn. In the meantime, u niċbor l-evidenza kollha, ġbarna kollox kienna mill-bidunetta minna x-xogħol. Mbagħad dak il-ħin ġie il-xaġ d'afferra Iżraeljan. U għallunna ma kollega taħħa mara. U xtaqu li. Xaġ d'affer x'nu ambasċatur? Ma jkunx ambasċatur, ma jkun next in line. Okay. So, u talbuni biex kelmuha. Għettilhom bil-kondizjoni waħda li jintom ħatkelmuha bl-Ingliż, ma rix kliem bl-Iżraeljan li ma nkunx nisa nifhem x'qed tgħidula. So I need to monitor, control the situation.
Għallu li all right. U daħaltom fil-kamra fej kienet din għanzir tamar. Għallu la xismu xalom, anka jina tila xalom. Xalom tfisser kif inti. U dana. U dim tirrilassa ftit. She thought she was in an Arab country. Allura waqt li kienet fil-kamra volja pazjenta, kienet imwerra li tirċivi. L-istorja tkompli hemmhekk. So, allora melli jina ħallejt l-Izraeljani kelmuha, tirrilassa li she was in a safe country. Mu ħajġi la xejn, iżjed f'Malta. U dana, u tkellmu bl-Inglis, ħattilhom make sure li qed jitkellmu normali biex ngħidlek, u that was it. Immedjatament wara kelli di tal-Inkflug li kelli mur l-ITU biex noħdi l-xhieda. So that was the whole day of Sunday, taken up completely. Sunday evening at 8 p.m. the driver at Lussa l-estejna mix-xogħol tal-sptar. Ejja morru sal-airport, ħanna rawx qed jiġri hemmhekk. U kif wasalna ħdej Park 4, fuq il-radio tal-pulizija nismgħu l-ajjat tal-fireman, tal-pulizija. Mill-airport qed jgħidu fuq il-tanoj tal-microphones tas-servizz li hemm sparaturi fil-Park 4 li l-firemen qed jisparawlhom kien hemm ajruplan that was burning. Li kien dal-ajruplan Li kien dal-ajruplan tal-Eġipter. U x'kien ġara? Li ġara kien li l-Eġizzjani, apparently kienu il-permissu kien ħalla truppa ta' Eġizzjani jinżlu b'ajruplan Eġizzjan, militari Eġizzjan f'Malta, in a different area of the airport. U dawna suppost kienu qed jiġu gwidati minn espert militari Amerikan. Effettivament, it-riżultat later li ma kien veru xejn. Daħku bil-gvern daw l-Eġizzjani. Batu l-istess troops ta' soldati li kienu attakkaw lil Ċipru xi ftit snin qabel. U dawna, they had one intention. Kill everyone basta toqtlu lil-hijackers. That was their aim. So, xi 4 soldati daħlu mill-ajruplan, minn taħt l-ajruplan, fetħu il-luggage boot ta' wara u poġġew 2 kilos of Semtex. Ma, spiega l-qawwa xi tfisser 2 kilos. Semtex, 1 kilo of Semtex inkisser Kastilja, seb wara 2 kilos. Kilo of Semtex It's extremely esplosiv qawwi ħafna, li wieħed mill-iktar esplosivi qawwijin. So, u da waħħal 2 kilos. Da poġġa 2 kilos taħt fil-hold. Imma x'kien di ignoranza jew They wanted to destroy everyone inside the plane basta joqtlu l-hijackers. Assa ngħidlek għaliex. Dawna imbagħad kien hemm soldati li attakkaw l-ajruplan from the wings, telgħu fuq il-wings u fetħu l-emergency exits tal-wings u kien hemm trupp oħra erba' Eġizzjani oħra, soldati telgħu minn passenger steps ta' quddiem fetħu il-biba ta' qoddim biex jaqtlu l-hijackers. In the process, il-hijacker ta' qoddim roamed lane. All right? Ħareġ u sparalhom. Mhux sparalhom, bagħtilhom tefalhom hand grenade. As a result, daw l-4 soldati ta' qoddim spiċċaw b'saqajhom imtajra. U baqgħu Malta, kellhom jibqgħu Malta, sakemm jiġu kurati. Wieħed minn daw soldati sparalu l-hijacker laqtu. L-għalli reżaq. So, issa, da kollox f'daqqa waħda qed jiġri, Dat ngħidu f'temp ta' kemm il-minuta. Ftit minuti, ftit. In the meantime dawk li telgħu fuq il-passenger steps ta' quddiem, fil-passenger telgħu fuq il-wings, fetħu l-emergency exits.
grupp minnhom spara l-qoddim u grupp minnhom spara lura. Sprejaturi b'submachine guns. Fuq in-naħta wara, exactly wara t-tieqa, kien hemm il-Palestinjani li ħallihom hemm kienu xi 8 jew 9 Palestinjani nisa bit-tfal tagħhom. Kważi qatilhom kollha. Il-seats kienu punctured, għamilt tracing tad-direzzjoni tal-bullets. Kull balla li kien hemm li ġi sparata fuq dak l-ajruplan, it-tracjajta. U d-direzzjoni. Again b'dawn it-tapes, kien hemm 92 shots inside the aircraft. U għamiltolhom it-tapes, palma għamilt it-tape tal-blood grouping, tal-dak il-kas l-ewwel wieħed li kelli, tal-karozza li qatel l-mara, għamilt tapings ukoll b'dan il-kas biex ngħaddi minn sita li ieħor to trace l-spray minn fej għadda. Minn fej beda u fej spiċċa. Fej spiċċa. Kemm il-qudiem u kemm lura. Għara sib xi ritratt ta' dat taping kif ikun, ħalli nkun nistgħu ntellaw ritratt ħalli nies ikollhom naqra kont ħadd parti f'programm Evidenza u jidher daw it-taping. Provajt nfittex link ta' Evidenza ma ħbewa sew l-Evidenza. Imma nixtieq nara aħna għax sibt 4 stampi u hekk tiegħu, imma jekk insibu taping in ġenerali ħalli min qed jisma' jkollu idea naqa' viżiva. Mela sparaw tnej u design bullet, telqet hand grenade. In the meantime, splodew l-esplosiv. Sewa. Da, immedjatament sar fireball, tella mal-fuselage ta' fuq, l-overhead tal-cabinets li kunem fuq il-passeġġieri kienu tal-plastik, kollha ħadu n-nar, għax in-nar mexa l-qoddim, kien ħafna rieħ ta' kienar, ħafna rieħ. Allura rieħ if-hand il-fire. U within seconds kważi, ħafna minn nies fgaw. Mill-Eġizzjani f'dak il-hijack mietu 60 persuna għaw Malta. Żewġ Palestinjani nisa kellhom terminal pregnancies, jifieri bażikament kien nagħmlu autopsja ta' 62 għax il-babies kienu kważi twildu. So, minn dawn it-62 il-hijacker qatel 2. U spara fera 2 oħra. U l-Eġizzjani qatlu xi 54. Għaliex anke dawk malli fetħu l-passenger steps, l-emergency exits, kien hemm xi Eġizzjani li kienu poġġew fuq wara x'kienu inqas għal hijackers ma kienux ta' tret tal-jom, allura dawk tefgħu fuq wara, bħalma tefgħu lill-Palestinjani fuq wara. So daw il-hijackers kienu Palestinjani. L-nisa Palestinjani miflok ma ħallewhom joħorġu, żawhom hemm bit-tfal tagħhom. U ippruvaw joħorġu xi 4 Eġizzjani minn ġol wings. Kif nislu fuq l-airport fuq it-tarmak tal-airport, sparawlhom u qatluhom. L-Eġizzjani stess. Għalfejn din ir-rabja kollha, għalfejn din id-determinazzjoni li jesterminaw kollox. Dik isaqsi l-awtoritajiet Eġizzjani. Naf li meta qed nixedda kollu fil-qorti jiena l-ambaxxatur Amerikan tgħix kemm ħagost li u faħarni li ġi ringrazzjani tax-xogħol li għamilt. U l-ambaxxatur Eġizzjan tgħix kemm irrabja. Żgur x'inti kellek l-irwol li tidħol mbagħad fl-ajruplan biex tiddeterminaw hekk x'ġara. U żgur, jiena l-maġistrat ħatarni biex inkun kustodju ta' dak l-ajruplan. Kemm dak il-proċess? Dom 6 xhur. Kuljum fuq l-ajruplan? Kull meta jiġi xi ħadd biex jeżamina l-ajruplan, kont immur jien biex niftħilhom is-siġilli u jidħlu ġewwa. Issa, immedjatament wara di l-proċess fil-bidunet qed nitkellmu, ġew il-fire brigade biex joħorġu l-pazjenti in-nies barra dak li setgħu salvaw.
ħafna minnhom anke firemen stess were taken up by the fumes u għax kien fumes tossiku, dawk il-plastik jaħraq, kien tossiku ħafna. X'in għamilt l-eżami tossikoloġiku tad-dem ta' daw il-mejtin kollha, kollha kellhom a very high level of carbon monoxide ġo demmhom, enough to kill them. So, kien hemm uħud li kellhom anke hydrogen cyanide fil-dana, bil-plastics li kien hemm. Unbat kien hemm xi ftit li għetlek li kien hemm wieħed tifel żgħir miskin laqtuh bil-bullets u qatluh. Kien hemm da Elwikel sparawlu l-Eġizzjani fuq it-tarmak, kien għadu jiżżewweġ miskin da. Anyway, jien kif smajt li hemm dal-konflitti kollha fuq ir-radio tal-pulizija li hemm dal-firing kollu, għetlu driver għetlu imxi biex lura mmorru l-isptar malajl, għax issa jiġu jibdew jġibu l-pazjenti hemmhekk. Għaxajt mortura l-isptar, dak il-ħin għajat li il-superintendent tal-isptar u kien hemm il-Ministru minn Alija Moran, preżenti miegħu tal-Health, għallu li doktor għamela mediċi, situazzjoni hija gravi, ħanħallulek il-tobba kollha tal-casualty u t-tobba kollha li hemm qegħdin stand-by ħdej l-ajruplan fidejk biex tiggwidhom inti. Mela, ħaneħdu 2 minuti pawza. Neħu nagħmlu kafè, naqra ilma, narawkom wara dal-kafè. Dive into a simple health check, body mass index and more for just $19.99. Browns. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Mela ħammuru għat-tieni parti ta' dik l-operazzjoni li qed nitħattu dwarha tal-hijack tal-Egypt Air. Għax inti spjegajt il-parti meta daħlu truppa u l-Eġizzjani attakkaw. Sewa, però kien fadal hijacker wieħed li kienu l-ħaj. So, milli kont tispjegali. Dak il-hijacker laqtuh sparawlu l-Eġizzjani u laqtuh ġo sidru. He was losing a lot of blood. Dan neħħal ħud. Kitzix kien għadu kem tefal hand grenade li dawk l-4 soldati li kienu ġew amputati hemmhekk. Nizel lawn the passenger steps, ġewa Eġizzjani oħrajn soldati, għallu inti, għallu għaddu kem sparali wieħed mill-hijackers. Poġġa fuq il-passenger steps, ġiet l-ambulanza u ħaditu. Laba tal-vittma. Laba tal-vittma. Inti min tam l-Eġizzjani naħseb li ndunaw li kien ħarbilhom, xin ovvjament l-ambulanza ħaditu l-isptar. U l-isptar ħaditu mal-ewwel l-ITU biex imbattella l-operating theater. Ma allura ma kienx fil-casualty. In the meantime, wara l-impass kollu li splodew l-aeroplan, etc. Ġejt inċifejt telefonata li jew messaġġ li ġejjin il-ħajbatu hospital bus bil-pazjenti kollha fuqha. Tinsix kien għadu kemm qal il-Ministru li I'm responsible for the casualty department. Allura kont il-casualty kif waslet il-hospital bus fil-area St. Luke's kiena dak iż-żmien. Mort mal-ewwel nilqaħa bħala kien id-dover tiegħi bħala l-head tas-sezzjoni. U minn wara qabżu fetħu l-bibien, qabżu 4 pajżana, libsin slippers, mobbin hand grenades, submachine guns fidejhom, kollox. Għamlu li l-pistola ma' rasi, imbuttawni side u daħlu jiġru fil-casualty. U bdew iduru l-pazjenti kollha li kien hemm fil-casualty. X'għaddilek minn kif rajt il-pistola ma' rasek? Astaħseb dak il-ħin. Literalment astaħseb, you want to do a job, tagħmilha, kif telqu għaddew lil ġewwa tħalt niġri malajr il-casualty, ma ħrabx niġri, tħalt niġri l-casualty, biex nara x'se nagħmel,
għax ġew it-tobba fuqi. Għallu li aħna I will not work under these conditions, bil-pazjenti qed jiġu threatened b'daw in-nies, kollha kellhom ġabu kaxxa mimlija għodda kollha armamenti, iġorruha kaxxa kbira sewda, daħluha fil-casualty wkoll. U mbagħad U ma setgħu jagħmluha tagħhom biex ta' m'hemmx regoli bejn il-pajjiżi ta' min il-ġurisdizzjoni. Regola u l-ġurisdizzjoni dejjem ta' Malta. Imma dawn. U l-gvern iddeċida li daw jistgħu jabdu jitlu St. Luke's bil-maċin. Le, l-gvern ma kienx jaf. Daw tellhom fuq il-hospital bus u qabdu ġew. Issa nispjegalek għaliex. U dana u dak il-ħin ġi fuqi kien hemm dak ismin kien spettur kien qiegħed l-isptar. Ġi fuqi Anġelu Farrugia, illum l-speaker tal-Kamra. Ġi wieħed miegħu kien hemm wieħed Amerikan li kellu nisel Lebanis, u allura kien jitkellem l-arbi tajjeb. U ġew fuq għallu trid assistenza u tilhom bil-qalb kollha ġew daħlu miegħi, morna sibna l dawn l-4 soldati u bil-mod il-mod ipperswadajnihom that they put down their arms, kif they put down their arms and place them fil-kaxxa li kellhom til-kaxxa kbira. Qed il-pulizija biex malaj li joħduhom fil-Porter's Lodge tal-casualty taf li jkun hemm kamra bil-Porter's Lodge u sakkarnihom hemm. Ftit wara ġie il-Prim Ministru mal-ġeneral Eġizzjan u kif rajthom explodate imbagħad, kif rajthom ġew fuqi ġeris inlejja lej il-casualty. Ġrejt niġri fuq il-Prim Ministru u dawn batu daw is-soldati, daħlu fil-casualty qed jittretinjaw lin-nies kollha, qed twalaqnihom hemm, dal-ġeneral sar abjad karti. X'inhi għalli issa nordna biex jittieħdu kollha jittieħdu lura mal-ewwel l-airport. U fil-fatt ġarrewhom l-airport malajl within minutes u ma smajni xejn iżjed. Fil-fatt ħaduhom l-ajruplan Eġizzjan minus dawk l-4 soldati li kellhom saqjhom imkissrin. Qabatu telaq, fil-qas ħallew lill-maġistrati jew hekk li jinterrogawhom jew jinvestigawhom u telqu l-barra minn pajjiż. In the meantime, wara li stejna dil-biċċa, jiena mort l-airport biex nara għax tinsix kelli il-tobba tal-casualty u kelli t-tobba li kien hemm at the airport. U mort ħdej l-ajruplan li kien jaqbad. Ġifieri duħħan, ħirġin, firemen kien hemm xi wħud minnhom li ittieħdu l-isptar għax kienu overcome by fumes. Aħseb wara l-pazjenti li kien hemm ġew. Ġewwa. U mbagħad tlajt ftit fuq l-ajruplan nara pazjent nara n-nies passiġġieri li kienu mejta fuq l-ajruplan, speċjalment il-Palestinjani bit-tfal tagħhom kollha maħruqin, suwed. U xin finalment qed ngħidlek kien riħ qawwi which fanned the fumes u xin finalment saf kienu 11 nofs il-lejl dak il-ħin. There was nothing else we could do except għallu li mawx xiżjed nies ħajjin fl-ajruplan. We left it at that. In the meantime il-firemen tfew il-nar u fil-għodu kmini rġajt mort l-airport. At that point imbagħad beda l-proċess biex il-nies mejta jiġu eżaminati. Il-dak Rezak imma kif kienu sabuh? Rezak huma ma sabuhx għax daħlu fil-casualty biex ifittxuh. U kien qed jiġi operat. U kien qed jiġi operat fuq. Sewwa. U mbagħad kif eventwalment skoprejtu li dan kien għaliex imbagħad ġabu l-kaptan tal-ajruplan biex idur il-pazjenti, inkluż dawk li kienu għadhom kemm ġew operati u ħadhom ħarġu mill-ITU, qegħdin l-ITU ma kienu stable, u l-kaptan identifikah li kien wieħed li kien l-hijacker li kien fil-cockpit. X'inhi l-iktar ħaġa li tiftakar minn dik ix-xena meta tħalt fl-ajruplan? Wan il-ħruq kompletament li kien hemm. Across the whole board. Impressjonatek? Timpressjonak bil-forsu. Battar dawk in-nies kollha mejtin maħruqin. So, issa, at that point, l-ewwel kriterju kien li noħorġu il-passiġġiera mejta u npoġġuhom post safe. Jiena tlabt lill-Ministru qedlu mhuwiex safe, mhux korrett li ndaħħal 60 persuna mejta
fil-mortuarja ta' St. Luke's, għetlu barranin, ma nafux setawx kellhom mart differenti, għallon għadin daħal il-mart fil-isptar, għetlu rrit posti għor fejn nisaw namlu l-autopsja. U rranġaw li biex l-autopsi jisiru fil-anatomy department tal-università. Allora ġarrejna l-pazjenti kollha l-università, l-anatomy department kellhom section fej setgħu jisommu li 15 għander fil-friża u l-kumplament kelli bil-fors nagħmel l-autopsi tagħhom malajl għaxin kelli jibdew jiddeterjoraw lek. U xu l-proċess tal-autopsja f'dak il-punt? Inti m'intix il-pathologist imma? No, pero I was in charge of the pathologist. Il-maġistrat ħatarni biex nkun in charge. Sewa, spiegalna dal-proċess. Mela le, meta għandek daw il-pazjenti kollha, il-pazjenti, mhux pazjenti, il-mejtin kollha, l-ewwel ħaġa li tissir l-identification tagħhom. Unless they are fully identified, ma tistax tagħmel autopsja. So, l-ewwel ma tlabt qabel ma ħadhom l-università, jiena tlabtom tuni kamra jew hangar l-airport fejn nista' nżomm dawn il-passiġġiera mejta sakemm jiġu identifikati. Allura Ma daw kollha barranin minn ħajja. Barranin. Poġġewhom li kollha fuq hangar, dawn hangar, poġġejthom kollha fuq injam fl-art u within one day bdew iġibuli il-familjari tagħhom, pereżempju ġew il-Griegi l-ewwel. Kien hemm ħafna Griegi sailors Griegi, kellhom sailors passports. One mill-passaporti mill-evidenza tagħhom għax il-passaporti kienu ħadhomlhom minn kellhom xi forma ta' evidenza oħra ta' jew mariner's passport jew xi ħaġa, stajt nidentifika parzjalment min kienu. U l-flight log naħseb se ma tawilniex. Il-Griegi ma tawilna qatt. Il-flight log bil-passenger seats. Tgħidlix għaliex ma tawilniex. U tal-klabni l-għom diversi drabi. Pero jina il-nexxi li nibbildja mis-seating position, tinsiex ċaqal u diversi drabi il-passiġġiera, mill-passenger ticket li titla fuq l-aeroplan, mill-boarding pass, etc. Stajt nidentifika n-nis fej kienu u li ma pozizjoni titċaqalqu. Da kull wieħed, kollha kont identifikajthom għandi l-aeroplan bil-listi kollha persuna fej kienu l-hijackers, fej kienu il-sky marshals, everything. Veru għamil ċol muxin biz bil-nistijaj. Meticolus. So kena l-ewel il-bodies. Ġew l-ewel aeroplan militari Grik, ġab il-familjari tal-Grigi li kienu mejta u ħallejtom iduru madwar il-hangar u anyone that is identified mill-relatives tagħhom kont natuhom il-tag, namlhom tag magħhom to give them a name and etc. So, Kienet taqblek imma sens ta' miżerja tara daw il-familji. Kien hemm waħda mara miskina. Għall-ewwel il-maġistrati rrid jaħdilhom ix-xhieda hu. U mbagħad kien għadu kemm jilħaq, kien bedi jitqażżes ħafna però. Il-maġistrat. Il-maġistrat kien jitqażżes minn dal-affarijiet. Mbagħad jitqażżes jiġifieri bdek ħoss disgust. Mhux le, jiddejjaq minn affarijiet ta' mart u dana. U ġiet waħda mara qawwija miskina xieħa mat-tabib militari Grik. Spjegajn il-maġistrat spjegala li tiħux ħadilha xita tagħha mbagħad għala tiddur madwar il-post kollu sakemm tara jekk hemm xi ħadd mill-familja hemmhekk. Dina daret il-post kif waslet fuq bina. Di tajja twerza tqatta xara, tqatta rasa. Reċa tabib ġaba qudiem il-maġistrat. Għallu il-maġistrat li t-tabib għallu di biex kondizjoni biex noħdilha xhieda. Għedlu sur maġistrat, m'intix qed tarada kemm għarfet il-bina x'idit tagħmel di. Għalli jara d-dottor Abela Meċċi, mexxi inti, uħdilhom ix-xhieda inti kollha. U spiċċajt nieħu x-xhieda ta' kulħadd bil-formuli speċjali li kellna, sewwa, u bdejt naħdilhom ix-xhieda. Bħal di ovvjament aċċettajta. Il-grad tiegħek, l-rwol tiegħek, kien jippermettilek li tagħmel. Jiena I was head of forensics, kien nagħmel kollox.
Anka tuħu xhieda ġifieri tista'. Ek jekkordni għalek il-maġistrativa. Tista' tagħmilha. Yes. Għadhom sal-lum, l-esperti jistgħu jieħdu xhieda. Jekk jordnalhom il-maġistrat. Sewa. U ħaddi l-xhieda tagħha u tal-oħrajn imbagħad kollha u li ġew wara. Dawk il-Griki, mbagħad ġew l-Eġizzjani, mbagħad ġew il-Filippinos, kien hemm il-xaġ d'affer Filippino u beda jġib in-nies biex identifikaw il-ċerti. Kemm damna l-proċess? Domna 2-3 days, ma stanix indu mużjat għax inkella jiddekomponi l il-bodies. Ma li spiċċaj dal-proċess ta' identification. Il-hanger kont għat iżommuh b'xi mod rifriġerat? No, ma kenniex. Kien tisix kien Novembru. Hemm il-ksieħ. Hemm il-ksieħ. So, immedjatament li bdejna nidentifikawhom, bdejna nġorruhom to the l-Anatomy Department tal-Università u l-isptar appuntali 4 patoloġisti, għax 4 biskellu. 4 patoloġisti biex jgħinuni fl-autopsi. Issa, 4 kont sa nagħmel allura, 4 autopsi kull every time. Kemm id-dum tal-autopsja? Għandek half an hour, 1 hour, jiddependi. It takes time. Dom ta' 4 days għamiltom kollha, kważi kollha 60. Għax kien issa nispjega lek għaliex. In the meantime, il-patologu waħdu ma jistax ikun bisejt għal-qorti, irrid ikollu tabib ieħor. Allura appuntaw li 4 tobba, wieħed ma' kull patologu, il-patologu jieħu jagħmel l-analisi, jew jagħmel l-autopsja, u t-tabib li ieħor iniżel in-noti li qed jiddettalu il-patologu. U bekk lestejna ħafna mix-xogħol. Kelli nistej backing up bil-labels, nil-label jaw npoġġuhom fuq fit-twiebet li bdew jibatulna biex npoġġu dawk li nkunu lestejna fihom, ħalli mbagħad jittieħdu pajjiżhom. Kontu rnexxielkom tidentifikaw il-kulħadd? Yes. Kien hemm 2, wieħed minnhom il-hijacker li kien fuq wara li kien maħruq għal kollox. Konna semmejnieh Crispy Critters. Konna għadna ma nafux minn huma sakemm identifikajtu. Sewa. Ma hekk kien. Crispy Critters. Crispy Critters kienet u dana. Huwa komuni li jkun hemm id-dark humor hekk f'daw iċ-ċirkostanzi. Ġiet li jkun hemm jas. Alla ħares kieku. Huwa coping mechanism immaġna. U dana u x'kont se ngħid? Mela, jiena saqsejtek lessejna dawn kollha, però kien hemm l-Amerikani u l-Iżraeljani ġejna avviċinati mill-Ambaxxata Amerikana li xtaqgħu jkunaw jekk ma jimpurtax ikollhom jibgħatu l-patoloġisti Amerikani militari biex jagħmlu l-autopsja. Tilhom le. According to our law, ma jistgħux jagħmlu l-autopsja huma, irid ikunu l-Maltin li jagħmlu l-autopsja. Però nħallikum tajtom permess biex ikunu preżenti waqt l-autopsja li jniżlu records tagħhom kollha. Għax huma mbagħad imorru f'pajjiżhom l-Amerika u l-dana u jkun jistgħu jmexxu il-pre-trial conditions li jkollhom sonnuma. U l-għan tal-autopsja f'dak il-każ, jew dejjem huwa biex wieħed ifittex biex tara b'xi miet. Kif miet. Per esempio, miet suffocation, miet bil-carbon monoxide poisoning, li kollha ħadnilhom id-dem tagħhom u għamilna l-analisi kelli backup team li qed jagħmel l-analisi fil-laboratorju at the same time li jiena nkun qed immexxi l-autopsy fil-dana, fil-anatomy department. U għajr biex ikollok rekord storiku preċiż. Biex hemm xi utilità oħra li nifmu daw in-nies kollha kif mietu biex mietu. Bil-fors, għax inkella mill-att ta' trials li jistgħu jiżvolġu, irid ikollok l-evidenza kollha, nkella avukat difensur jgħidlek għax m'għamil ċek, jew għax m'għamil ċek. Inti irid ikollok kollox. Kif taf li mitħabba l-isparatur? Kif taf li mitħabba Per eżempju, kien hemm minnhom li mietu wieħed minnhom għax tefgħu hand grenade. Il-Eġizzjani u laqtu il-wekil minn għalija jekk mhux għalija l-wekil kien. Le, Subiran Pablito, li laqtuh b'dana bil-fragments ta' hand grenade, u għatluħ, kien Filippino.
fuq il-passenger, fuq l-airport tarmac, ġifieri qatluh da, għax kien qed jipprova jaħrab mill-ajruplan. L-Eġizzjani kienu qalulna li kellhom ordni li anyone who's trying to escape is potentially a hijacker u allura toqtlu. That's all they were bothered about. Ma kienx hemm kriżi diplomatika bejn il-pajjiżi. Fis-sens daw daħlu fil-pajjiż tagħna u ġust għamlu ħerba. U għamlu ħerba mingħajr ebda konsekwenza. Jiena ma nidħolx imbagħad fil-qasbis inkun nafx qed jiġri. Tkun nafx qed jiġri in the background imbagħad. U jiena kont rajt li dar Eżak kien tressa kien intbagħat il-ħabs Malta suppost tal-omru imma wara 7 snin ġi allowed to leave. Kien weħel 25 sena ħabs. 25 sena. Għax Malta ma kenniex il-liċi tal-hijack dak iż-żmien. Illum għandna. Sewa. Nafu għalfej kien tħalla jitlaq wara 7 snin, da? Tell the government at that time. This was about 1992. Jew xaċek. U ħallew jitlaq minn Malta, anzi, he was sent to Ghana. From Ghana, in the meantime, l-Amerikani qasbis kienu jafu. Min jaf kan ħadu They were very angry, I presume. In the meantime, mill-Ghana, għabat aeroplan ieħor għan Niġerja. Sakemm wasal in Niġerja, l-Amerikani kienu ġa arranġaw il-agents tagħhom biex jitilgħu fuq l-aeroplan, kif nisel in Niġerja arrestawh. U minn hemmhekk ħaduh mal-ewwel l-Amerika. U qatt tal-pija taħetu probabbli da. Issa apparently they are about to release him. Għax reċentement, last year, I was contacted minn l-ambasċat minn uffiċjali, senior officials tal-Pulizija Kanadiża biex jekk jirreleasjawh il-Kanada peress li qatel Kanadiża u t-tifla tagħha u t-tifel tagħha kien hemm Canadian with her baby li mietet asphyxiated fuq l-ajruplan. Il-Kanadiża ma kinux jafu plaqqas bdi b'xejn. L-Amerikani apparently formaw lil dawk il-pajjiżi l-oħra u l-Canada were interested in pursuing the thing. U ġbatu ispettur jew superintendent jew whatever biex għaw Malta biex jisib jaf l-informazzjoni. Polizija Malta ma jinu jafu xejn dwar il-kas, it's a long time ago, u kien hemm xi ħadd mill-pulizija li għallhom isma' Dr. Abelamed xikun jaf talbuni, can you gift them, can you help them? U ġew id-dar, qatt nispjegalhom x'kienu ma kienux l-affarijiet. Għettilom li l-Kanadiża ma mitiċ. Jaf kienet għajt ma nis interessanti, jint Madonna. Ħafna. Għettilom li l-Kanadiża ma mitiċ per minn hijacker, kawsa tal-hijacker. Kawsa tal-hijacking in ġenerali. Hijacking ġenerali, ma inqatlet bil-fjums tal-Eġizzjani li qabdu l-ajruplan. Daw it-nej, ma mitux with bullets jew dana jew wara. Bat santi għalu li jom, bat ma jina id-diriġejtom in that direction. Ħana li kax, badna dil-istoria u In the meantime, one second, kull belonging li kienem, kull sit fuq l-aeroplan, rrit jiġi eżaminat, għabbat it-tim tiegħi biex iduru sit, jaraw jisibu evidenza ta' kull sit, per esempio passenger boarding passes, etc. Belongings tal-dana, ġbarnijom kolla, mbagħad xin ġew l-ambasċati, tajnijom dawk li huma valuables, għaddejnijom l-ambasċati biex jaqsmuhom l-familjari tal-whoever. U minn hemmhekk sajt nippisjaw kol together il-pożizzjonijiet tal-passinġiera kollha fuq l-ajruplan anke meta ġew iċċaqalqin minn post tal-ieħor. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jett nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa sabru. Mela, storja ferm interessanti, vera huwa privileġġ li f'dan il-podcast ħanatu rendi kont ta' dil-parti tal-istorja ta' Malta illi kulħadd donnu nesa u kienet storja vera kbira għal dan il-pajjiż u inti kont protagonist
fija, grazzi tal-qisam dak kollu maħna, persos li anka dik waħeda hija biċċa dokument storiku li bħalu ma sbransi bux imkien ieħor, grazzi ħafna. Il-sebejniet u t-medijiet ukoll fil-pajjiż kien hemm ħafna tqanqil politiku. Between July and November ta' 1984, biss kena 30 incident ta' splussjonijiet ma' gazini tal-political parties, mal id-dar tal-kappillan tal-Furjana ġi bombed twice, l-assa tal-polizija ta' Taslima. Id-dar tal-kappillan tal-Furjana. Tal-Furjana, twice, in those 4 months. Tinsix kien hemm il-kwistjoni tal-teachers li kienu on strike, ħabba l-iskejjel tal-Knisja. Ok? Meta għatli? 1984. At the end of 1984. L-ħar 6 xhur ta' 1984. L-ħar 6 xhur tal-84. Tal-84 kien hemm 30. 30 splużjonijiet differenti. Kemm mietu? Mietu nies? Kien hemm le, ma jidilix kienu mietu nies, però kien hemm feruti sew, per esempio l-assa ta' pulizija ta' Taslima, kien hemm min kellu amputations. So, mbagħad kien hemm. U inti kont qed tipprova tiskopri kienu dawn in-nies. Kienu. Mbagħad u x'esplosiv kienu ntużaw. Li mill-esplosiv li ntużaw kien jidher ċar li ġej l-esplosiv kien ittieħed minn kien qed jiġbruhom minn ħdej filfla. Esplosivi militari. Sewwa. Li kienu based fuq TNT. Li tellaw il-bombi, allora tkun hemm xi ħadd li kien qed jitella l-bombi minn ħdejn filfla militari, unexploded bombs. Ġifieri, mela dawn l-unexploded bombs kienu xi tat-tieni gwerra dinija, pereżempju? Le, anke minn dat kienu jagħmlu tinsix sa 1960s jien niftakarhom, ma jien kont noqgħod ħadding li niftakarhom l-ajruplani Ingliżi għamlu target practice fuq filfla. Sewwa. U ġieli kienu jitfgħu bombi li ma kienx jisplodu. Ma kienx jisplodu, allura kien jibqa' kien sar dan il-proġett il-biċċa impriża fejn kienu jinżlu jaqbdu daw il-bombi li ma splodewx. Itellawhom u mbagħad jużawhom, ħafna minnhom kienu jużawhom il-fishermen biex jaqbdu l-ħut. Jispluż jagħmlu it's illegal ma jitflow l-esplużjonijiet fil-baħar biex il-ħut jitla' fil-wiċċ mejta. U daw 30 bomba kienu kollha konsegwenza. Ħafna minnhom kienu konsegwenza ta' dak il-proċess. Kien hemm min kien hemm fuq ukoll, jiġifieri Kien instab min kien qed jagħmelhom daw il-bombi? Kien hemm diversi nies, imma mhux kien hemm minn per esempio fil-każ ta' Pietro Paul Busuttil sibna meta sar l-ewwel mhux jien għax ma kontx preżenti fl-ewwel search u laqas fit-tieni search. Imma instabu parti mill-esplosivi li kien qed jintużaw daw il-bombi. Issa kif ġew hemmhekk. Busuttil kien dak li kien ġie frejmjat. Li kien ġie frejmjat. Let's put it this way, allegatament ġie frejmjat. Li allegatament ġie frejmjat. Ma tħallx fiha dik il-biċċa. Sewwa. Dak Pietro Paolo u dak Guido De Marco. For some reason, fejn konta jiġu jgħajtu li dejjem, dakinhar ma jgħidulix biex imur fuq il-post. Thank God. Ma kontx involved. Thank God I wasn't involved. Għax kienet epoka tal-biża. Imma kienu ċabu l-firearm, l-submachine gun li sabu fuq il-post, li allegatament intużat fil-shooting ta' Raymond Caruana. Sewa, u inti xkont id-determinajt fuq il-firearm? U id-determinajt il-gunshot residues tal-firearm. U kienet fil-fat l-arma? U li kienet l-arma. Sewa. Issa, minn hemmhekk imbagħad kienet ħadu għal prezentaw għal-pulizija, prezentaw għal-orti, il-ballistics officers, u tinsix kienet insterqet u instabet kienet erġet intużat fil-kas tal-bamboo bar Taslima. Shooting hemmhekk. Ma kontx nafa di. Użgur. Ġifieri insterqet mill-qorti. Mill-qorti. U meta kien sar kien sar shooting. Sar xi delitti ieħor biha. Ma kienx ma jidilix li kien miet, imma kien intużat fil-shooting tal-bamboo bar. Submachine gun. L-istess arma. Kienet enużi minn għalija, minn memorja ta' nitkellem. Tinsix I was not on the ballistics. I was nizamina gunshot residue, pero ma konx nizamina armi,
that was not my duty, not my job. I wasn't even trained to examine jekk arma ix użi, jekk ix whatever. Dakka kien hemm il-ballistics officers. Sewa. li kien hemm. Jiena kont neżamina the ballistic side, jifieri meta kien hemm il-shooting ta' persuna exactly on Good Friday raħal ġdid Bormla u kien hemm xi ħadd qabad kienu qed idejquh da qabad AK-47 u beda jispara. Dak il-ħin kienet għaddejja karozza tal-linja u ir-rikoxettjat balla marblu tad-dawl li kien tal-konkos dak iż-żmien daħlet fil-karozza u qatlet bniedem. Li kien fuq il-karozza intortament. U inti kien l-rwol tiegħek biex tara biex nara il-traġitti dak hemmhekk iva dik it's my role to examine the ballistic side. U dan ir-residwu li bdejt tispjegali l-ewwel. U residwu tal-gunshot residue kemm fuq il-persuna kemm fuq oħrajn li seta' kien hemm. So, meta waslet għandek l-arma? Mela, waslet għandek l-arma u inti ddepożitajt tal-qorti jew mill-qorti waslet. Le, jiena ma kontx jiena eżaminajt l-arma u tajt allura l-ballistics. Sewa. Il-ballistics officers li ppreżentaw l-armi l-qorti jien qatt ma konti determinajt li dik kienet l-arma jew dik xi ħadd ieħor kelli jagħmilha. Let me see. Mill-memorja llum fil-każ tal-Rimet Karwana, no, eżaminajt kien hemm gunshot residue, semmek innasal biex tiddetermin, definitely ma determinajt xien, għaliex il-ballistics officers li jeżaminaw il-balla biex jaraw l-striations li jkun hemm kull arma għandha xintaddi minn ġol barrel timbarax il-balla. Issa, iżjed ma tintuża l-arma, iżjed jista' jkollha faults ġofija. U allura l-striations li jkun hemm fuq il-balla jekk inti tispara balla oħra exactly warajha, jiġifieri test firing, tqabbel il-balla moħra għandek issib l-istess striations. U allura hemmhekk tiġi qisek fingerprint. Dik il-balla tiġi direttament involuta, you can prove li dik l-arma kienet l-arma li sparat il-każ liħor fejn kien omicidju. Kemmi You can see them under the microscope. Dawk is-set ta' striations, kemm huma uniċi? They are uniċi għal kollox. Uniċi għal kull arma. Yes. Anke plus li dik imbagħad għandek il-trigger xin jaħbat mal-balla li jagħmel marki fuqha. L-ejector marks li qed jimbotta l-arma il-balla il-fuq biex tiġi sparata. Veri għandek daw kollha marki li jitħallew fuq il-balla fuq l-iskartoċ, mhux il-balla, l-iskartoċ, li ovvjament xin jiġi sparat jekk inti għandek pistola l-arma l-iskartoċ jiġi ejected il-barra. Jekk għandek pistola l-iskartoċ jibqa' fil-barrel. Pero jekk issib l-arma mbagħad, inti tista' tikkompara l-iskartoċ mal-sin. Sewa. Każ ieħor li jisemma ħafna ta' dik l-epoka hija ovvjament l-istorja ta' Karen Gregg. Til ta' Karen Gregg. Inti meta splodit il-bomba li effettivament qatlet il-Karen, inti ma konċ? No, kont għadni lecturer l-università, ma konċ mal-pulizija, ma konċ qed ninvestiga, I was never involved. Id-divizjoni kienet għadha tażisti fil-verità. Ma kienx tażisti, eżattament. Sewa. Però snin wara 1985 kont ġejt mitlub mill-maġistrat li dejjem jibqa' l-maġistrat inkwerenti u meta jekk jispiċċa maġistrat jinħadar maġistrat ieħor in place u jieħu l-każijiet tal-maġistrat li kienu għadu spiċċa, ġifieri il-każ dejjem jibqa' taħt maġistrat. Il-maġistrat inkwerenti ta' dak iż-żmien li kellu l-każ fideh talab, ma niftakarx minn kien bħalissa, kien talabni biex nerġa' neżamina l-każ kollu u nara jekk insib xi evidenza ġdida. Tinsix forensika żviluppat ħafna minn 1980 sa 1985 kien hemm ħafna żviluppi teknoloġiċi, pereżempju mill-lat ta' fingerprints fuq karta, kif tista' televa fingerprint minn fuq karta, minn fuq plastics.
U enuk biex issib evidenza ġdida daw. Għamilt xogħol kollu iva kont sibt marki ġodda ta' palm print basikament. Konna qabbilnihom provajna nsibu nqablu il-palm print li sibna li levajna. Fejn sibtu għal-palm print? Fuq l-envelope. So, tista' spjegana naqra il-bomba kif kienet? Il-bomba kienet għamlu blokka ta' linja bżewġ toqob ġo fija biex jidħlu pencil AA battery, mux AA battery, AA batteries. Kien l-om kella molla on one side u xismu jisu wire on the other side fejn jieħu mal-dana minn ġol blokka. Il-żeġ monol biex jimbuttaw il-batterija in place għalli kunem good contact. Minna ħal-oħra kienem toqba zejra fil-blokka on the side ek. Sed labra xismu għaw Tal-inxir? Pin għaw xismu. Paperclip. Paperclip. Miftuħa, imdaħla ġo fija, minn ġotaw il-sewx toqob, li għaddu għallura tru minn sajda n-noħra tal-blokka, li kien għet iżommu il-kontakt mill-li għamel kontakt dal-pakket. Dak il-pakket kien embedded ġo splussiv, li kien very powerful u koll, kien pero splussiv, mux bħal Semtex, ma kien splussiv li jintuża fil-barrieri, all right? U kollox kien ġo pakket wieħed. TNT jiġi dak. TNT. No, mux TNT kien. Leversoft kien jismu. Leversoft. Leversoft. Kien tip ta' splussiv b'ammonium nitrate u affarijiet oħra, ma kien qawwi ħafna. U l-esplosiv kien il-blokka poġġewa bil-esplosiv maħħaġo jisu kaxxa tal-pinen, sewa ta' Parker per esempio, Parker pens kien ikun jiġu kaxxi ta' walinek, u il-pin, il-parti ta' barra tal-pin, li tkun imdawra, għada, kweljata, imqabda bit-tape ma' wrapping paper. Meta, mbagħad kollox inpoġġi ġo envelope, indirizzat, u mibgħut bil-posta. Waħda kienet mibgħuta lil-Professor Grek, u l-oħra mibgħuta lil Ketkuti Karwana, tabib Ketkuti Karwana. Dik ta' Ketkuti Karwana xin ipprova jiftaħa, il-postman ħallilu hemmhekk ħall-mosta, xin ipprova jiftaħa induna li kien hemm xi ħaġa ħażina, tefaħħa fil-bitħa malajl, dik ma splodiċ. U minn hemmhekk nafu x'kienet tintużat għax dik il-blokka elevaw il-Pulizija Taljana minn għalija u kienu għamlu l-analisi fuqha. Dik ta' Karen Grek malli t-tifla, malli l-missiera rċiva l-parcel, id-dar, it-tifla marret tiġri kienet ta' kemm ġejja mill-Ingilterra x'kienet skola l-Ingilterra. Marret tiġri iju huwa Kevin biex jiftħu il-parcel, il-present, malli għattet il-wrapping paper, ġibdet il-pin il-barra u splodit f'saqqa. Tajri tila sidira kollu. So, u għat li Kevin li kien daċi il-bot, il-fragments laqtu l-għajneħ u kien batu l-Ingilterra x'kien he was ready, kważi kien les biex jitlef għajneħ u koll. Pero at least he was not killed. Mela, isma. Dik kienet kif saret il-bomba. Il-ħinet jafas. Hemm xi mistoqsijiet minn il-Patreon stana li huma n-nies li huma li jsegwu l-podcast u hekk għandhom xi mistoqsijiet għalik. Inti kif qed tħossok? Ħajjin. Ħajjin? No, come on. Għansaqsik tnej minnhom. Sawa żewġ mistoqsijiet u nistgħu waqfu l-konverzazzjoni għaw, però jekk inti tkun imħajjar jiena nerġa' nistiednek għax hemm ħafna fuq xiex nitħattu jena inti.
Il-patruni staqsu miġjuba lilkom mill-Quick Fix ġewwa ħażebbuġ li jagħmlu screen protectors made to measure jew cut to measure preċiżament għal kull xorta ta' device. Għal daqstant jekk tixtiequ tipproteġu l-screens tagħkom jekk hux tal-mobile jew tat-tablet, il-windscreen le. Imma l-bqija irrikorru għand il-Quick Fix ġewwa ħażebbuġ, anzi jekk tridu tistgħu tkellmuhom fuq il-medja soċjali u jagħmlu l-pick-up u d-delivery. Ara tlaqna patruni jistaqsu jien u Anthony Abela Medici. Mela, l-ewwel mistoqsija minn Xardien u Xardien jistaqsi l-imkas jiddispjaċik li żjed li għadu ma ssolvix. Naħseb jien iktar wieħed li jiddispjaċini ta' Karen Gregg, for sure. U ta' Raymond Caruana li kont wasalt ħafna tħalt konsibt anke gunshot residues fuq persuni u ma tresqux. Dawk it-tnej, iżjed minn wieħed. Ma ta' Karen Gregg, ovvjament, għavolja ma kontx involut at the initial investigation, imma xorta jiddispjaċini li ma rnexxinix insolvuh il-każ. Taħseb li l-każ ta' Karen Gregg ma ġiex solvut sforz apatija politika jew intħil politiku? Jien qatt ma kelli pressure intħil politiku jien, għax Alla ħares ikellmuni għax ma kontx kon nisplodihom ġifieri, I will not allow li min jindaħalli fix-xogħol tiegħi, imma kien hemm diversi attentati anke wara li meta għamilna l-programm jien Dione Borg, waħda mill-programmi kienet ta' evidenza kienet fuq il-każ ta' Karen Gregg. Kien Dione Borg kien siden lill-Professur Gregg biex jitkellem fil-programm. U da svela skont Professor Gregg li l-envelope li ntuża fil-bomba tiegħu ġie magħmul ġie tajpjat minn uffiċċju ta' avukat f'Malta. U Professor Gregg talab lil qorti biex dal-envelop jiġi eżaminat mill-ġdid minn esperti barranin. Għadda żmien u qatt ma saret. Indimita l-Professor Gregg miet miskin minn arma sar jaf minn qatel it-tifla tiegħu. Kont tafu da, Professor Gregg inti? Għall-ewwel ma kontx nafu, ma mbagħad sirt nafu. Mhux tal-li hekk, tal-li 1979, fi frar tal-1979, my wife gave birth l-ewwel tifel li kelli, tifel wieħed għandi, tifel u tifla, imma t-tifel. U Professor Gregg kien wieħed mill-unika tobba li kien qed jaħdem fil obstetrics and gynae hawn l-isptar fil-maternity ward u kien wellet li t-tifel tiegħi. Jiġifieri sirt nafu mbagħad, ovvjament. Ma qabel ma konx nafu, 1979 biss sirt nafu. X'impatt kienet tħallit fuq il-mewta tat-tifla tiegħu? He was shattered. He was shattered all the time. Għax wara sirt kien jikbat ikellimni biex jara kif nistgħu nsolvu l-każ tiegħu u kont immur. Obsessed kien bil-drive tiegħu biex isib min qatel it-tifla tiegħu. Continuament talking about her. Mela. All right, mela. U il-mistoqsija l-oħra hija minn xaħat anonimu li jistaqsi what's your opinion on a national database of fingerprints and DNA where every resident in a country will be subject to submitting their fingerprints and sample of their data, of their DNA? Well, jien li mandi lebda faħam miblul ma niddejjaqx kieku nagħti il-fingerprints, diġà tajthom il-fingerprints għax la nkun qed naħdem fuq scene of the crime. Stajt avolja bisvista forsi missejt xi ħaġa mingħajr ma kont libes lingwanti u sajt ħallejt il-fingerprints tiegħi sew l-ewwel ħaġa li jsir huwa li tiġi eliminata l-fingerprints ta' dawk li qed jeżaminaw. Bil-forsi tagħtihom il-fingerprints, però DNA ma tajthomx. Fil-każ tal-bqija taċ-ċittadini Malti. Hawn ħafna pajjiżi li hija obbligatorja li tħalli l-fingerprints, li jtolbuk il-fingerprints. U anke minn għalija hemm pajjiżi oħrajn li jtolbuk anke DNA.
So, jien ma sibx l-ebda oġġezzjoni li ssir, però there are ethical reasons, ethical issues fejn human rights groups might object. On what grounds do they object? That they can be abused. And yes, they can be. It could be. be possibly abused, yes. Li jiddeċidi jkun naqra despota fl-azzjonijiet tiegħu. Per esempio, fingerprints, jekk inti kelli każijiet fej persuni they rub off kważi tajru l-fingerprints tagħhom, iweġġawhom u jtajru l-fingerprints biex ma jħallux biex ma jiġu komparati. Kif jagħmlu jaħarquhom? Jew jaħarquhom jew jillimawhom, però tinsiex after a certain time il-fingerprint ħajġa riġenera. If you ask them again, you know, in few months time, il-fingerprint ħadsibhom mbagħad ittellu. Ħert investivi naf kaxxan konti tal-plastik. All right, mela. Imma ġifieri there are countries li għandhom national databases. Malta s'issaqat ma waslu għaliha. Mela, Ton, esperjenza sabiħa ħafna, kif kienet l-esperjenza għalik? Ħanala hawnhekk, by the way. L-esperjenza ta' dal-podcast. Ta' dal-podcast, hija. Ta' dal-podcast interessanti. The first time li sirt naf podcast. Għax, tinsiex li jina anzjan illum, għandi 74 kważi 75 sena, u ċertu teknoloġija tal-lum u affarijiet li għabu l-żazax baħħom ma konċ nafu. Sejjaħ li zazuħ. Għala, jek tista' tagħlaq forsi l-iktar ħaġa, ħanaħdu dal-komment u nifqwa. L-iktar ħaġa li tagħtek l-irwol tal-mara tiegħek u tal-familja f'dal-proċess kollu. A lot of support. Għaliex hemm ħafna kont it-tfal bil-kemm kont inkun nafhom, għax fil-ħodu wassalhom dejjem l-iskola jien. That was the only time I had major contact ma' tfal. Fis-seba ta' fil-ħodu wassalhom l-iskola, u mbagħad nibqa' sejjer il-depo tal-pulizija, l-laboratorju, minn hemmhekk fid-disa nkun il-qorti. Regardless jekk tagħmel xi lejl kollu mqajjem fuq każijiet, xorta tkun il-qorti fid-disa biex tixed fuq każijiet l-oħra li kien ikollok. U mbagħad wara l-ofsinhar nanalizza x-xogħol kollu li kolli tal-ġurnata, jew li kolli anka backlog. Ma li tispiċċa fil-5-6-7 ta' flaxija imur id-dar biex tiekol, ma li tasal id-dar. Ħafna drabi iċempel il-telefon, għandna esplużjoni, għandna shooting, għandna hekk, terġa' toħroġ. U konna nagħmel kważi l-lejl kollu barra nerġa'. So drajt li u għadni sal-lum li kien nagħmel 5 minuti. Ngħidilhom lin-nistiegħi kon ngħidilhom ħanagħmel 5 minuti mimtet fuq il-bank tiegħi fuq l-office desk tiegħi, 5 minutes brasi magħluqa, brasi mbaxxa, nagħmel 5 minutes resting, and then I can work for another 24 hours. Għax inti għandek il-perjodu li within the first 48 hours, kemm jista' jkun issib l-evidenza kollha. U x'impatti oħra nħalli? Allura dik waħda, support mill-mara u mit-tfal kelli ħafna. L-impatt liħor li kollok każijiet fejn tkun qed teżamina każijiet serji, iċempel xi ħadd lill-mara tiegħi pereżempju kemm il-darba ġrat. Isma' aħna nafu fejn it-tfal qed imorru skola, nafux fejn qed tmur, nafu fejn hekk, issa intom imiskom. U dik kienet tinkweta ħafna, ovvjament, tinkweta ħafna, anka li kienet tinkwetani, ma speċjalment li ċemplu lill-mara u jċejdula b'dal threats. So, li spiċċajt at one stage kelli anka il-pulizija wara l-bib for 3 months. U qatt ma kont tiġi perswas minn daw it-teddit li tieqaf? No. It's my work. Ma nistax nitlaq dak li bnejtin, bnejtu kollu mix-xejn. Musta nitlaq kollox. Mela, dak kollox għallum terġa' tadditaw? Jekk ikolli invit. U tal-kemm ikolli ċans biex ikolli slot fejn ma nkunx qed nelef l-annimali u l-qtades li għandi, eccetera. Għax punt ta' interess bit-tiegħi li qed tisimgħu dal-podcast li dan ir-raġel għandu fil-ġnien tiegħu
55 attus. 5 id-diaspora ta' testa ħaddingli tgħix kollha ġewwa l-ġardina ta' dar raġel. Huwa fenomenu. Mela, grazzi tal-li segwejtu nasaw, Ton, grazzi immensament, vera pjaċir u privileġġ li sirt nafek, grazzi ta' dal-arfin kollu. Huwa parti kbira, li niltaq ma' nisbħalek huwa parti kbira mill-missjoni ta' ħajti. U qed tgħinni nasal, entni nasal dan it-tim. Patreon.com/John Mallija, jekk tixtiequ il-qara x'tikber. God bless. Titħax int. Patreon.com/John Mallija, jekk tixtiequ tgħinuna biex inkomplu nagħmlu dawn il-konverzazzjonijiet li aħna ħossu ma' importanti għal ħafna raġunijiet, insomma, dak kollu minn ħatijaj, Ton, grazzi għal darbora. Thank you. Il-lejli tajjeb, saħħit. Il-lejli tajjeb. Mela, tlaqna?